jikkostitwixxi edukazzjoni sesswali tajba. L-attitudni tal-għallima. Forsi timmurna għawis qastretta bro bħalissa ma. Mir-rasa fej jibdew t-sikoli. Tiċċiti għaxu tiġbet. Madonna kawanna bżonna bro daw l-affarijiet f'Malta. Niftakarni ġviri ħassejtni violentat. Meta tibda t-toqba dejjem tibda jkondo. Meta tbiddel it-toqba tbiddel il-kondo. Eżattament ta' fiħaris lejja meta t-tejda di. Bil-telefon najdu kelma l-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kifu x'fatta u fejn Il-Malta Staġġar! Il-Malta Staġġar! Mela, tlaqna. Grazzi tal-li ġejt, bro. Dejjem pjaċir. Grazzi ta' sedina, jien kont looking forward ħafna għal da. Vera, bro? Ejja. Tal-ostra. Tal-lim tanka f'dan l-istaġun tal-lim ċensura ruħi on the fly. Mela, jena għabdu ma l-ewel fuq l-ewel tema. Għet nisma l-Julian mill-bot li ma palizza ġunet iżalva li ħajti un-bot nispiega l-fej forsi. Mela, is-sess u d-disciplina. Sewa. Li minkejja inti komdu ħafna titkellem fuq is-sess u għalik is-sess mhux xi oġġett radioattiv li nibżgħu minnu. Inti xorta temmen li irridu kien hemm xi xorta ta' delayed gratification, eċetera, eċetera. Fil-kuntest ta' dal-avvent ta' libertinaġġ sesswali li għaddejn minnu bħalissa. Fej x'in il-pożizzjoni tiegħek f'dan kollu? Jiena naħseb li tiltaqa' ma' xi ħadd, anke tiltaqa' ma' xi ħadd il-lejla l-ewwel darba u tħoss konnessjoni tant b'saħħitha li jkollkom x'taqsmu. Naħseb li hija okej, m'hemm xejn ħażin, la darba tnejn tirrispettaw xulxin, m'hemm xejn ħażin. Però meta nisma' xi ħadd jgħid li kull date ikollu x'jaqsam, kull ewwel date ma' kull persuna li iltaqa' magħha ikollu x'jaqsam, hemmhekk nibda nistaqsi. Għax nibda ngħid jista' jkun li hemm il-pressure li ngħid ikollix naqsam bil-fors għax għandi l-ewwel date. U naħseb li minħabba li is-sess huwa jew kien suġġett tabu, naħseb jiena kien iktar milli huwa. Għad hemm nies li jew jekk ħa nitkellmu fuq is-suġġett ikunu vera konservattivi u vera kważi jieħdu skandlu u jirrabjaw li nitkellmu fuq is-suġġett. Mbagħad ikun hemm min in-naħa l-oħra li bħal meta għandek xi ħadd jaġġogaġġa u ftaħtlu jrid taf kif. Allura hemmhekk xorta mhux qed napprezzawh. Xorta s-sess hemmhekk inti qed tgħixu bħala reazzjoni għal fatt li huwa tabu. Għax inti jekk inti vera liberu sesswalment, qed ikollok x'taqsam mal-persuna għax inti tħossha. Mhux għax tħoss il-pressure x'imkien biex tipperformja. Sa, u jista' jkun hemm pero nis li tant għandhom spiex ta' mux rejba assess kif tajda. Tifo ikollhom kirba enormi assess li daw spiex ta' il-milja ta' ħajjithom hu li jimlew jew jintlew. Poetija vera ħażina kienet. Ma fimtek. Imma ħadd. Jiġifieri daw in-nies evidentament jeżistu, però inti taħseb u jina naħseb ukoll li hemm min jew iħossu pressured soċjalment għax is-soċjetà issa milli qed nara fuq il-YouTube u fuq l-MTV għasna fadu x'jeżisti Madonna kemm jinboomer. Imma li nara pereżempju il-Kim Kardashian u l-Nicki Minaj li qed jiċċelebraw speċi din is-sesswalità overta. Allura jien ħossni qed nagħmel l-istess. Però mbagħad hemm ukoll min speċi ġast jogħġbu ħafna is-sess. Allura u ovvjament qed ngħidu li jew naħseb inti qed tgħid li nittrattaw is-sess bħala xi ħaġa tal-biża' jew il-frekwenza u l-aptit huwa differenti minn persuna l-oħra. Però hemm frekwenza li wieħed jistaqsi ma' x'qed jiġri. Tajjeb jiġifieri hemm dak li jgħidulu vvizzjat sesswalment. Xi ħadd li għal pornografija 4 sigħat f'ġurnata kuljum. Hemm problema. Xi ħadd li qabel ma jinħaseb bil-fors irid jara pornografija. Hija problema. Jiġifieri pornografija tista' tintuża għal pjaċir individwali anke bħala koppja li ma fiha xejn ħażin. Però li jekk ma tarax pornografija tistessja ruħek.
Jekk inti m'għandekx privatezza sakkar ġo tojli tuqbad il-mobile biex tara xi ħaġa għax inkella ma tgħaddix il-ġurnata, hemmhekk hemm problema. U l-istess fis-sess. Li inti jkollok ħajja sesswali libera u aperta u qed gawdi dak li qed tagħmel ma fi assolutament xejn ħażin. Li għandek bżonn bil-fors ikollok x'taqsam. Li inti għadek kif iltqajt ma' xi ħadd kellek x'taqsam u intu sejr id-dar diġà tibgħat xi ħadd ieħor biex ikollok x'taqsam għada jew il-lejla stess. Hemmhekk kien nistaqsi x'qed jiġri hemmhekk, qisu il-pjaċir f'daqqa waħda sar bżonn. U ħafna drabi naraw li għandha x'taqsam ħafna ma' validità. Li l-persuna tħossha validata bl-ammont ta' nies li jridu jkollhom x'jaqsmu magħha. So, ġifri hija issue ta' self-esteem. U self-esteem u self-worth. U dal-għodu, meta tħaddin nafti dal-għodu, semmejt li dal-fenomenu li ma kellix idea dwaru. Sfortunatament m'għandix laptop TikTok u semmejt li għaw dal-fenomenu ta' per eżempju tfajliet li mor fuq TikTok jirreklamaw il-kapaċitajiet tagħhom li jagħtu l-blowjobs. Sewa. Ma l-ewwel speċa inti kif tismaħa, l-ewwel daw tfajliet x'etajiet qed nitkellmu dwarhom. Dik waħda mill-ikbar problemi hu li għandek etajiet ta' kull età. Etajiet li tkellmu ta' 16, 17, 18 sena li għadhom qegħdin jibdew jgħixu l-ħajja sesswali tagħhom. Imma diġà qed iħossu l-pressure li jkun hemm ċertu performance, il-fatt li qed nikkompeti ma' ieħor, il-fatt li nħoss li biex inti tagħmel li like tiffollow jew ikollok x'taqsam miegħi, irrid niftaħar miegħek bil-kapaċità sesswali tiegħi. Hemmhekk naħseb jiena hemm problema. U għalfej tara problematika? Għax jekk inti qiegħed tuża xi ħaġa bħal di biex tibni l-identità tiegħek, inti xiġri meta inti eżempju inti u jiena it-tnejn nużaw ix-xandir jew inkella Facebook biex ikollna ċertu following tajjeb u jaffettwa ħafna l-identità tiegħek. Jiġifieri jiena illum il-ġurnata ħabben nitkellem fuq is-sess. Ġiet kont għaddej fit-triqar sess jew inkella jekk ħadd tiġi missiden x'imkien iċ-ċans titkellem fuq is-sess. Għax ħajsaqsu titkellem fuq is-sess għax bnejt l-identità tiegħek madwar dak is-suġġett. Issa jekk inti qiegħed flet fajla qiegħda fleta li qiegħda tiżviluppa u qed tifhem imini u qed tibda tisperimenta l-preżentazzjoni tagħha nnifisha ma' sħabha ma' soċjetà. Qiegħda iġib il-likes, qiegħda ġib il-popolarità u n-nies jagħmluha like u jkomplu jinkoraġġuha. Meta qiegħed tiftaħar bil-performance sesswali tagħha, nibża li ħataffettwa is-sens ta' identità tagħha, imini u l-valur tagħha. Li għadha pitada meta di għandha jna 40 sena, 60 sena, 70 sena, forsi mhux ħajbqa' daqshekk ikun hemm following meta inti toqgħod titkellem fuq mod espliċitu fuq il-kapaċitajiet tiegħek sesswali. Allura qed tinvesti f'xi ħaġa li hija depreciating naħseb jien. Inti qed tgħid li meta jkollha 40 sena tixra l-attributi fiżiċi tagħha. Għax inkella il-bonju ħolja. Ta' 60 sena u xorta l-bonju ħolja. Ma ta' 70 sena, kemm għandek bon. Kemm għandu ta' kemm jidher. Inti perikolus. Investejna f'mikrofon. Nista' nikkumbatti iktar ġizmu. Mhux ħanajdlek kemm għandi. Ma tafx kemm għandi mhux 22. Mela. Fuq kull sieq jekk kellek tlieta. Kull sieq u biċċa. Mela, just nota żgħira meta tmur lura il-mikrofon jaqta' ftit. Ma rridx interrompik l-ewwel, kemm sekund tal-qna qudiem. No big deal, imma just nagħmlek konxu minnha. Hemm dik l-idea ta' depreciation spiex ta' li hija spiex ta' li hija inkwetanti għax inti spiex qed tinvesti f'xi ħaġa li biżmien żgur se tfallilek. Hemm speċi ta' counter argument li huwa counter argument ħażin. Li speċi ta' hija ma pereżempju footballer. Mhux xorta biżmien speċi ta' il-karriera tiegħu hija brevi ħafna, ma pereżempju aħna daqskemm nivvalutaw il-Ronaldo l-argument. Hija ma differenza hi li Ronaldo f'dawk jekk jagħmel 5 snin jilgħab ukoll jaqla biżejjed flus li ħajrendulu għal ġenerazzjonijiet. U tu
Tu ukoll transferable skills, ġifieri jekk jiena llum nilab il-ballun u kapaċi nilab il-ballun, għadha forsi għandi posti mmexxi nkun coach jew nkun xi tip ta' trainer fiżiku, eċetera, eċetera. Nies li jkunu qegħdin fuq fil-quċċata ta' dik il-ġerarkija, ġeneralment tant jikkontribwixxu affarijiet lejn dik id-disciplina li dak li jkunu taw lid-disciplina tibqa' tidwi għal-ġenerazzjoni ta' wara, ġifiri. Intu tajtek, pero jgħat najt miħaj nifsi. Jista' jkun li jina u koll ġejt maħkum mill-istigma ta' sess. Ġifiri? Għaxa koll jgħat inti, jista' jkun raġel jew mara, lokko si fredi, ta' jeb, fetaħ skola. Ta' kif tkun pornstar? Ġifiri minn pornstaru, minn ġurnata fetaħ skola, li huwa jekk ħan kumparaw b'mod parallel mal-football player, li sar coach. Rocco Siffredi għamil l-istess. Issa jkun jinvestu bħal ma jagħmlu xi footballers f'rwejja jew f'wejja jew inkella ristoranti. Issa jkun il-kummenti tiegħi fuq dawk iż-żgħażagħ li qegħdin ikunu fuq TikTok alla vorja xi ħaġa ġofija bħal settajt le. Xorta ħażin, xaġa ħażina. Issa jkun li ġejja mill-istigma tinħassu li jeżess. Jiena naħseb li jista' jkun ukoll, mbagħad hemm idea oħra naħseb mela. Ħanipprova, jaf naffiġa, jek naffiġa li jaffiġa ġan. Mela, jekk inti titla l-ġerarkija jgħanajdu per eżempju biex nibqaw mal-futbol. Mela, inti jek titla l-ġerarkija tal-futbol u anka jek wasalt per eżempju biex tilab fil-serje ċi tal-Italja, biex taħħat minna u ġew mu kapaċi la fil-serje ċi tal-Italja. Minkejja li kullħat jirrigwardaħ bħala lig pjuttost medjokri, biex anka jek tlajt semmek, u kol inti wieħed minn ftit fid-dinja, forsi inti part minn 2% tad-dinja, issa jekk inti qed tmur fuq it-TikTok u qed reklama il-kapaċità tiegħek li terdaw, sewa. Inti waħda u ngħidu f'moħħok inti l-aqwa persuna biex tagħmel din il-ħaġa. Once tlaj dik il-ġerarkija, ħat intebaħ li int mhux vera tlajta dik il-ġerarkija, li speċta bħalek ħafna u ħafna nies. U allura isu mela, taf li kultant in-nies jingħidu ara dik it-tfajla kemm huwa cheap, kemm cheap. U maybe that's where the idea of being cheap comes from, because scarcity says that something is valuable. Sewa inqas minn xi ħaġa iktar għandha valur. Issa, daw il-plejers ta' serje ċi huma ħafna iktar skarsi minn kemm hawn nisa li kapaċi jagħtuk blowjob tajjeb. Sewa, jiġri jista' jkun li aħna lilna dil ħaġa ddejjaqna li dil-mara tiċċelebra jew tit-tifla. Terġa' it-tifla. Tifla raġunijiet ovvja ta' vulnerabilità. U naħseb anke l-fatt li nafu li TikTok naħseb din hija l-iktar ħaġa ta'. Il-fatt li naf li TikTok hemm demografika żgħira ħafna bħal età, jiġifieri naf li jaraw ħafna nies bejn 13 u 18 eżempju. Allura naħseb dik dejjaqni wkoll. Li kemm taħseb hija problematika, speċjali l-aħħar darba tħaddidna ftit fil-Q&A fuq il-fenomenu tal-pornografija u ta' dal-libertinaċċ, eċetera. Fil-kuntest li t-tfal tiegħi pereżempju vera għandhom aċċess faċli fis-snin formattivi ta' ħajjithom għall-aktar pornografija estrema li teżisti. Biex taħseb li ħatkun il-konsegwenza ta' dan il-fenomenu. Xaħat jafax da fenomenu ta' żmienna li speċa qatt meċnieħ. Fil-klinika qed niltaqa' ma' ġenituri li għandhom żgħażagħ ta' 13-14 li bħal maħna konna forsi niftaħru bejnietna għax għamiltila jekk għax nafek u forsi ħafna minnu jkun gideb. L-imġnata nara ċezza xieġuri ċezza tfal tagħhom fejn BDSM u norbota u nuża daw il-sex toys. Allura iva, iktar ma xi ħaġa taraħħa, iktar tinnormalizza. U naħseb jiena t-tifel u moħħ ta' 13 sena, 15 sena, alla vorja huma jħossuhom li huma adulti u li jifmu. Il-moħħ naħseb għadu mhuwiex matur biżejjed biex jipproċessa xena ta' BDSM, jew xena ta' aktar minn 2 minn nies. Speċjalment meta kon niftakar kon naħdem ġol iskola jkun hemm min jiġi jgħidli għax il-mara da tweġġa ħabba ħsejjer se tagħmel. Ara għandek xi ħadd li ħabbar l-esperjenza xi sess u nnifsu
Tajjeb, dak li qed jara qed jipprova jipproċessa ħġo moħħu jipprova jifhem x'qed jiġri. U l-istess seta li xi ħadd tisaqsini isma' dik qiegħda tweġġeġ qed tgħid tajjeb, fl-istess kien qed jara 6 irġiel ma' mara waħda, jew inkella xi xeni pornografiċi li huma aħna ngħidu huma estremi. U tiġi normalizzata u nafu kollha kemm aħna meta għandek 16, 17 u 14 kemm trid forsi tidher li taf iktar minn sħabek, għal kulħadd iżid il-biċċiet u jgħid x'għamel x'm'għamilx u jamalga magħhom ħaġa waħda ma' dak li ra. Allura inti hemm ġenerazzjoni li qed tikber li dak l-offertu ma' normali, meta fil-verità ma naħsibx li is-sess ta' BDSM eżempju huwa normali. U ma jogħġobx kulħadd laqas. Le, qed fakkarni meta inti qed biex qed tara xena ta' xi ħaġa li inti qatt ma essaċ esperjenzajt imma qiegħda biex fil-fulkru ta' dak li huwa li tkun bniedem. U jien niftakar l-ewwel darba li rajt il-porn. Straqt video ta' xi ħadd insomma u tfajtu fil-vieġi. U kont ixxukjat, ġifieri. L-ewwel reazzjoni ma kienitx biex taxxaqlala kont qed nikol il-Frankfurter tal-Wudi bis-serjetà ġifieri. Iktar saret biex ta' fallutem. U niftakarni ġifieri ħassejtni violentat, ġifieri ħalħin sakemm dak li bdejt nipproċessa hemmhekk sar eċitanti u. U l-kelma violentat veda f'postem. Għax tantu hekk li ta' dik l-età u mbagħad ħafna drabi iż-żgħażagħ jew it-tfal jibqgħu jaħsbu fuq dik ix-xena. B'mod repetut. Anka f'sitwazzjonijiet fejn m'għandhomx jaħsbu fiha. Li dik meta narawha nqabbluha ma' sitwazzjoni oħra li toħloq trauma hija simili ħafna. Ma inti trauma x'inhi jiena kont qed insuq bil-mutur u żlaqt bil-mutur. U ġejt taħt trakk allura ovvjament bżajt tal-ħajti. Wara, kien hemm momenti fejn nitkellem miegħek u nara del flashback niftakar. U ikun hemm min isemmi li meta l-ewwel xena li tal-pornografija, speċjalment meta jkunu etajiet żgħar, jibqgħu jarawha mhux b'mod imma pjaċevoli l-ġisem jitqanqal u jieħu pjaċir biha. Però kważi ta' konfużjoni. Ta' isma' m'hekk ġara x'kienet jiġri, fimt? U dik iva tista' tkun traumatika għal-persona li qatt m'esperjenzat sess u ma tifhimx kif isir is-sess u sessualità. U minkejja li is-sallum biex ta' raġel semmi matur, imma sessualment biex ta' esperjenzat, xorta meta naħseb dak il-moment mhux moment tajjeb ta' konfużjoni hija vera preċiża, ta' konfużjoni u abbuż u sempliċement ix-xukjat u jien għamilt speċa gradwajt mill-144 tiftakarhom mill-44 ġistara xar ximmazza bit-telefon hekk għaddej minn hemm u mbagħad kjamami u mbagħad iċċempilla u ma tibda tifhem xejn bit-Taljan u jekk ommi kienet xi darba konfuża għalfejn dawk it-telefon bills tal-Maltakom kienu naqra eċċessivi. Kemm maret tiġġieled mal-Maltakom, Yes, u omma tgħidx lura. Il-bonet jgħix għal kolpo grosso pereżempju u anke l-vallette ta' pereżempju ta' strisċa la notizja, tipo għal tifel pubesċenti ta' 14 sena strisċa la notizja kien insomma, ma għatlux fija. Ma għatlux fija, Il-velina. Kienu se javveluni. Mela, so, għalfej għadnijena sal-lum inħosni li kont violentat u dinija dan huwa fenomenu rikorrenti li iż-żgħażagħ l-ewwel darba li raw il-porn. Ġifieri meta tal-144 kienu jogħġbuni, kont noħgos narhom u fl-ebda punt ma ħassejt li speċtaw xi xorta ta' violenza nefasta. Però meta mbagħad rajt il-porn hekk ġrali. Wan hux fenomenu rikorrenti da. U tu għalfej baqat reġistrata fl-elenku ta' moħħi li dak kien episodju mhux tajjeb. Jien naħseb ħanibqa' nuża din l-istorja tiegħek biex nagħlem konsens. Għax alla-volja inti ġibt il-video inti u tfajtu inti biex tarah, ħadd ma ġalek, ħadd ma rabtek ma siġġur taħ bil-fors. Xorta ħassejtek violentat.
U raġuni hija li psikoloġikament, għalla vorja fizikament, kont l-esta sess. Psikoloġikament kont għadek mitix. Għadak li rajt, moħħok ma femux. Uħabba li ma femux, tafak f'xok biex nispiegaw, tifhem? U għalek, għalla vorja inti għandek 19, 20 u tfajla tijak għanda 15 u jittrit is-sess, i psikoloġikament għadha mhux l-esta sess. Għax fejqijat moħħa u fejqijat ġisima mhumiex aligned, tifhem? U kemm problema di tal-konsens? Di tal-konsens ma kolx qed nippjana nitkellem fuq ma la darba biex ta' badnija u pjuttost hemm ħafna sfumaturi interessanti problematiċi u ħafna affarijiet oħra għalfej. Għax hemm min sess joġbu spiex ta' bħala naqra ta' loba, fejjem naqra ta' tug of war, tipo kważi ikun hemm tfajliet li ikunu qed jaraw jekk inti xkuraġġuż biżejjed li tieħu rejection biex imbagħad biex ta' terbaħ il-premju. Biex ta' kif għandu bniedem, nasib partikolarment nitkellmu fuq l-irġiela x'aħna irġiel u għandna ħafna segwaċi irġiel hemm nisa wkoll imma speċa forsi qed inkun egoista u hekk. Mhux għax mal-mara tiegħi speċa l-konsens huwa pjuttost understood u f'dal punt għandna l-kuntratt miktub. Imma għall-irġiel qed seguna kif wieħed għandu jinnaviga din il-pjanura pjuttost problematika tal-konsens. Hija problema speċjalment meta ddaħħal il-lejl, l-alkohol, xinaqa coke. Hemmhekk qed jibqa' jikkomplika ruhom bad. Issa jiena nwaħħal f'edukazzjoni sesswali ta' falfej. Għax jekk in-nisa ħnibqgħu nagħlmuhom u n-nies kollha ma' n-nisa iktar u iktar ħanibqgħu nagħlmuhom li l-mara mhux suppost ikollha ptit, il-mara ma tix tkun cheap, ma tix tkun tiġri, tajjeb. Allura ħandaħlu l-kultura ta' u le għaxi minni xek u ħallini tmissnix ma fl-istazzjoni turik li trit. Hemm dik iż-żifna li sfortunatament ħafna nisa jilabuha tajjeb fil-bidu biex bħal speċi vera għandi abtidek ma fl-istazzjoni ma jiex intik l-impressjoni li ma kull minn niltaqi kollix naqsam. Ħabba din l-idea li ma rrid tiġri ċip. Tifhem? Però mhux biss naħseb għalhekk li jilabu għad il-logħba, naħseb jiena wkoll hemm distillazzjoni ta' isma' dan għandu bajti jew m'għandux biex ta' kapaċi ngħidlu l-now ngħidu le x'inti kraħjaq u jgħid la speċta qasqasan li l-battuta kullura speċta jien kont infalli. U għandu koll il-battuta kullura li speċta he can hold his own intellectually, eċetera, eċetera. Speċta ġifieri perswas li hemm min jirreġetta l-irġiel biex ma jidirx ċip għax tassejn Dorotej għal-muħar dak il-mod, eccetera. Però hemm ukoll min qed jara li huma l-irġiel ta' biżejjed kuraġġ biex fl-aħħar mill-aħħar ikollhom x'jaqsmu magħhom naħseb. Mbagħad meta mbagħad fir-relazzjoni jew iktar tard qed terġa' tgħidlek le. Mbagħad hemmhekk ħajkun hemm problema. Għax meta kellek aptit lab dil-logħba u bdejt tgħidli le. Umbat meta jiena u rejtek li xorta rrit jew għaddejt mit-test li tissemmi inti ħallejtni. Issa dakinhar li vera m'għandek xabtit u qed tgħidli le. Jiena kif ħanifhem id-differenza? U lek meta nitkellmu fuq konsens nitkellmu ħafna fuq the power of the yes, mhux in-no. Li jekk inti għandek is-sabtit is-sess, ħajt, jien għandi aptit. Għandi aptit, pero jekk ma tilbis kondom mhux ħanagħmel jew għandi aptit imma x'imkien privat mhux fil-karozza jew għandi aptit. Għax jekk inħalq talab dil-logħba li tissemmi inti, imbagħad iktar diffiċli biex ikun jifhem meta tgħid le. Ma bon tal-mistoqsija fuq l-iskrin, fuq il-pornografija, kif nistgħu nipproteġu it-tfal mill-pornografija. Insomma, taf inti l-ispirtu tal-podcast kif inhu naqbżu naqamil. Ħammur naqalura fuq il-pornografija u t-tfal. U x'inti tisħaq li essaċ fil-pornografija m'hemm xejn ħażin il-fatt li l-pornografija teżisti u li wieħed jinteraġixxi mal-pornografija fiha nfisha mhijiex xejn ħażin bħal li l-whisky mhux xejn ħażin diment li inti tkun responsabbli u kapaċi. Ma tiżix tkun kuljum. Eżatt. Jew inkellek ġi ġurnata ftaħt il-kabord jew il-bar u ma sibx whisky ma waqgħidx dawn u għamilt in-nervi u mort torqod. Fimt?
Però hemm ukoll l-idea l-oħra biex naqdil il-bon ta' tfal. L-istess, il-whisky niftakar l-ewwel meta kont tixrob meta tkun żgħir tagħmel iċ-ċuċati u ddaħħaq in-nisbik, eċetera, eċetera, speċjalment minn trid tiġi xi ħadd irid jarfek li jisma' inti qed tixrob xi ħaġa. Ħajkollok ħafna idejat vera stupidi li eventwalment vera ħataqannejk bihom. Issa bil-pornografija wieħed x'għandu jagħmel, ġifieri inti taħseb li għandha tkun parti mill-edukazzjoni, ġifieri tkun parti mill-edukazzjoni sesswali, teżisti l-pornografija. Aħna nagħmlu dak li jgħidu porn literacy. Tajjeb mela fi żmieni. Aħna willingness nimorru ġol iskejjel u nagħmlu dal-workshops għaż-żgħażagħ u ngħidulhom porn literacy. Fejn meta jiena kont għadni qed nikber, kont nara l-film ta' James Bond u daw it-tip ta' films. Xi ħadd kien jgħallimni niftakar hemmhekk hemm green screen dek mhux vera jaqbis bil-karozza minn bini għal ieħor u kienu jgħallmuna kif naqraw film, kif ingawduh xorta l-film, però naf li mhux vera, huwa film. Illum il-ġurnata meta tara anke riċerka madwar id-dinja kollha, tara kemm importanti li żgħażagħ la il-pornijat kull imkien, ġolbut ta' kulħadd. Allura għandna bżonn nagħlmuhom kif jaraw daw il-filmati u kif jagħmlu sens minnhom dal-filmati. Bl-istess mod bħalma li żżar nagħlmuh li tarax horror movie għax ħajbqa' effettwak wara, ejja naraw xi ħaġa iktar li tħatuh pjaċir tara mill-flok toqgħod wara l-imħadda. Film sħiħ. L-istess ħaġa ħanagħmlu fil-porn literacy. Li isma' hemm films li ħatuh pjaċir tarahom, hemm affarijiet li għadhom estremi għalik. Dak li qed tara mhux bil-fors huwa norma, ma jekk inti ħatqabbel ġismek ma' dak li qed tara fuq il-film pornografiku, ma jfissirx li inti għandek xi ħaġa ħażina. Ġifieri l-starting point tagħkom meta tmorru fl-iskejjel huwa li ovvjament il-biċċa l-kbira tagħkom qed jaraw il-porn u da huwa kif aħna naħsbu għandek tinteraġixxi mal-univers pornografiku. Da proċess ta' 11 sena, 15 sena. Ġifieri morġu l-iskola nitkellmu fil-pornografija huwa proċess ta' snin twal. Ġifieri aħna meta bdejna qatt ma morna ġol l-iskola nitkellmu fuq il-pornografija għax kellna imbijaw l-idea li titkellem fuq is-sesswalità ġol iskejjel b'dan il-mod apert. Tajjeb hemm il-PSD Association u t-teachers jagħmlu xogħol tajjeb ħafna, tajjeb. Però riċerkaturi wkoll meta ġi xi ħadd barrani li jarawh bħala espert, l-understanding ta' tfal kemm ħajfmu kemm ħajemnu huwa ħafna iktar milli meta tagħlem l-teacher stess. U niftakar skola minnhom kelli il-meeting mal-PSD teachers u bdew jgħidu li hawnhekk tkellem fuq ix-street imma t-tip ta' skola tagħna pornografija semmiex. U jiena bniedem inti tafni kemm se nkun effettiv u effiċjenti biex immur noqgħod nitkellem fuq affarijiet li ħarsu lejha tipo ma tallimna xejn ħlejtilna sija u nofs. Allora li għamilt ħloqna il-kultura ta' feedback box, għandek kaxxa vojta, ġol kuritur, it-tfal jgħaddu minn hemm, jikbu mistoqsija u jitfawa. U niftakar daw it-teachers għattilhom isma' ma nistax niġi għal-kaxxa għax inqbad bix-xogħol, tiżgħu tiftħuha intom u tibgħatu li ritratti. U daw literalment batu lik mejda mimlija mistoqsijiet ħdej xulxin. Mhux ħan esaġera, 70% tal-mistoqsijiet kienu kif ħanin il-mara tiskwertja, kif kemm taqla flus mija kalifa. U ħafna mistoqsijiet x'inhu BDSM, x'inhu hekk. Il-maġġoranza tal-mistoqsijiet kienu relatati mal-pornografija. Kienu evidenti li daw it-tfal jaraw il-pornografija. 70% tan-nies li konkorrew biex ikunu parteċipi f'din il-logħba kienu ċarament Fatti riċerkaturi li sa l-età ta' 16 jew 18 minn ix-ċert eżatt għandek 90% tan-nies tal-ġuventu li jkunu jaraw pornografija żgur. U tfajliet jekk minn sejż bar 60. Li titla' ma' żmien ukoll. Jiġifieri qegħdin nitkellmu fuq kultura li il-maġġoranza assoluta jaraw il-pornografija. Dik kien klassi ta' 13 sena. Ma kienx six form jek, fim? Terġa. Pero biex nintervjeni sekonda, l-ebda monta edukazzjoni ma tista' tipproteġi tifla ta' 6, 7, 8 snin minn pornografija. U allura f'dawk il-każi kellimna ftit fuqha fuq il-Q&A li għamilna xi jmilu. Hemm apps u hemm programmi li tista' tinstalla fuq
jew il-mobile, jew il-computer, jew whatever, jew filters, għajdilhom li trid. Sa fil-każ nistgħu nagħmlu fid-description hawn taħt impoġġu xi links biex dak li jkun jista' jidħol fihom u jinstalla dawn fuq id-devices li jużaw it-tfal. U daw automatikament jipproteġu mill-kontenut li jistgħu jaraw it-tfal. Ġifieri tista' tgħidilhom ħafna minn dawn l-apps tgħidilhom isma' iffiltra l-pornografija jew iffiltra affarijiet li mhumiex age appropriate skont l-età tat-tfal. Issa npoġġu l-link hawn taħt min irid. Li naħseb li importanti ħafna li ikun hemm jekk hemm daw aċċessibbli tista' tinstallhom. Però jien xorta nistaqsi tifla ta' 6 snin, tifla ta' 6 snin. Għalfejn għandu l-mobile u għalfejn għandu l-mobile waħdu mingħajr ġenitur. U di xi ħaġa li tiskanta kemm insib li nifsi nallima ġenituri u ngħid kelma nallimax, huwa kunċett li xintajdilhom. Tipo ġifieri t-tifel tiegħek jekk isabbat saqajh mal-art u jgħidli inti l-armami tad-dinja jekk ma tħanix bil-laptop fil-kamra waħdi, nista' ngħidlu le, nista' ngħidlu le tin il-laptop u terġa' xtieħdu. U qed niltaqgħu ma' ħafna ġenituri fejn għax sħabu kollek jagħmlu jew inkella x'inkella ma jorqodx. Kella ma jorqodx it-tifel jekk ma jkollux il-mobile f'idejh. U jiena għadni nemmen li u nara kuljum għalfejn ir-raġuni nemminha li gadgets qabel 13 sena m'għandhomx qatt ikunu fil-kmamar ta' tfal unsupervised. Ġifieri inti jekk għandek laptop, jekk għandek PC, jekk għandek tablet, tkun qiegħda fil-kċina fil-living room fejn għaddejn il-ġenituri ħin kollu biex inti jkollok aċċess għal min qegħdin jitkellmu, ma min qegħdin jitkellmu daw, x'tip ta' filmati din jaraw, x'tip ta' YouTube videos qegħdin isegwu. Kifat l-ewwel ġifieri dan fenomenu tad-dinja moderna ma nafux fej ħajħodna, ma nafux l-interazzjonijiet soċjali ta' bejnietna kif qed nalterawhom permezz ta' daw l-immaġni kollha li qed naraw li nkonsmaw ġifieri diġà għandek il-problema li Saċa id-dinja konsumerista diġa qed tipprova tbielek ħafna ideali, karozza sabiħa, l-aħħar mobile, eċetera, eċetera. Issa hemm strata taħt, għas naħseb tista' tgħidilha taħt, naħseb kif qed tgħid inti jekk 90% it's more popular than hip hop probably. Da? Ħana jekk tara darba tkellmna fuq żmien, jekk tara l-ewwel bdejna Facebook fejn u ħakkemm mhux ħabel miegħi żgurax. Imma l-ewwel tara Facebook fejn derejna tfal titfal affarijiet personali tiegħek fuq il-internet biex in-nies jagħmlu lek like. U bla ma trid bħal hawnhekk bħalu bħalek. Meta qed tagħmel content inti qed titmal lin-nies informazzjoni, però n-nies qiegħda timmanipula u tibbotta lilek biex jiddiskutu ċertu topics. Ekku. Billi tal-analytics u tajt isma' da' suġġett jimxi iktar minn da, ma da' boħran kan fuq da' suġġett. Ekku. Normali. U b'mod individwali, in-nies qed innalmuhom. Meta inti puppa jitlaw jew inkella għamilt id-duck face u ħadd ritratt minn fuq u mhux minn isfel. Qed tieħu iktar likes. Morna l-Instagram kien iktar ritratti, wasalna TikTok fejn qed naraw kulħadd jieħu ritratti tiegħu nnifsu jagħmel videos, jisfru ċertu tip ta' sfin. U jekk tara TikTok, ħafna, naf li qed ngħid jitraw lila xina naħdem ħafna fis-sess għall-algorithms tiegħi ħajtellaw sess. Ħafna tfajliet jisemmu li għandi OnlyFans profile u tiex kemm qed nagħmel flus minnu. Fuq it-TikTok? Fuq it-TikTok, għax hemm di ċajta li min isaqsihom xi jagħmlu jdu għajmen accountant għax ħadd ma jistaqsik iktar informazzjoni fuq li inti accountant. Għax boring space. Nagħmel OnlyFans u meta nies jgħidu li x'karozza għandek u x'arloġġ għandek kif jisekun tagħmel dar flus ngħidhom jiena accountant għalhekk. U jisuk għati jaf jistaqsik mistoqsijiet la inti accountant. Allora għedin grooming it-tfal tagħna. Jiena kolli konverzazzjoniet ma' nisa fl-industrija tagħna fejn jgħidulek imma x'fiha ħażin li jiena nibgħat set ta' 50 ritratt ta' saqajja u naqla 100 euro tagħhom. La qed nidher. La qed niġi violata. Jiena nibgħathom. Saqajja, l-impart ta' saqajja. Saqajk tisfer il-fit. Feet? No, bro, he has a camera and send with fair nibgħathom though. Sa tgħid minn market ta' bro, jiena l-mara tgħid li għandi saqajja pjuttost perfetti u naħseb ġejja mill-fatt li darba mill 4 snin ħafi. Taf? 4 snin ħafi.
xtaqt ma nkonx naf. Mela fil-link ta' taħt jkollna L-istorja ta' meta John darba. Minn fejn tistgħu tixtru tisa' John. I didn't know there was a market for that. There is a very good market for that. Cool. Mela, peress li l-ek tamlu 11 sena dan il-proġett ta' mux dejjem kien porn related, jek qed nifhem sew. Infatti aħna nsemmuh Dating 101. Fej dak li jkun qed nitkellmu fuq relazzjonijiet, kif tabbi, body language, ħwejjex tilbes, kif tażel dak li jxaqlek ma jxaqlekx, fimt. Nitkellmu fuq kif tkellem il xi ħadd. Mbagħad nitkellmu wkoll fuq kif il-relazzjonijiet ta' ġenituri jaffettwaw lilna u kif inħarsu lejn is-sess u lejn relazzjonijiet, kif sħabna jaffettwawna, u mbagħad nitkellmu wkoll kif il-pornografija taffettwa kif inħarsu lejn Inti sa titkellem fuq il-fonti ta' informazzjoni kollha li jistgħu jinformaw fl-aħħar tiddistilla biex kollok opinjoni fuq is-sess. U speċa tistudjhom kollha biex fl-aħħar speċa ikollok tagħmel riżoluzzjoni naqra iktar ċara minn kollox. Għax jien nemmen li l-edukazzjoni għandha tkun mhux li ntik l-informazzjoni, imma nagħlmek tixtar Mela. u tiċċellinġa Dik għal kollox, bro, mhux għas-sess. qed ngħid edukazzjoni. Kelma perfetta. U tiċċellinġa, tisfida, tistaqsi, tajjeb, dak li din jgħidulek. U jien naħseb kieku nagħmlu hekk vera fl-iskejjel. Qegħdin f'pożizzjoni ħafna ħjar naħseb. 300% ġifieri. F'kull sens, relazzjonijiet, kollox. Eżatt, hija naħseb aħna nagħlmu l-edukazzjoni tagħna hija waħda vera kosmetika li tgħalmek biex li tgħalmek affarijiet li jistgħidek il-Wikipedia bażikament. L-iskola ġiet kreata biex tipprepara nies jaħdmu xi fabbrika. U qatt ma bidilna l-libel tajjeb. Illum il-ġurnata li dak ilu xi 50 sena għadnet nużaw l-istess sistema biex nitrenjaw il-ġuventur tfajlit tagħna u żgħażagħ tagħna biex jaħdmu ġo industri li għazbis naf li ħajkun din jeżistu 5 snin oħra, 10 snin oħra. Ekku. Allura critical thinking qegħdin noqtluh meta fil-verità llum il-ġurnata nies li jużaw critical thinking u li jistaqsu l-mistoqsijiet jagħmlu għandhom jobs fejn jgħixu ħajja komda. Mhux finanzjarjament biss, imma anke magħhom infushom. Challenge ġo moħħok hija ħafna aħjar u isbaħ meta inti qed taħseb minflok qed tagħmel xogħol repetut. U anke għax inti meta tagħmel critical thinking ukoll you get to the why għalfejn qed nagħmlu dan ix-xogħol. Biex il-problema tal-iskola li għalmuk isma' inti tagħmel hekk għax jiena għatlek hekk u 1 + 1 = 2 1 + 1 = 2. Bil-working koll imma sal-punt. Jekk tasal għat-2 b'mod li sibtu inti, nikkastigak tiegħu. Ekku. Li dik hija inkwetanti, ħafna. Inkwetanti ħafna, jiġifieri mhux talli ħallejtek għal rasek u tħallejtek taħseb inti b'mod li tiġi għal-riżultat, talli titgħallem kif taħseb ukoll. U fil-fatt meta ġiet Mary Brigulio hawnhekk kienet tkellmet fuq li aħna meta fil-Eurobarometer minn għalija meta għamlu il-survey tal-Eurobarometer aħna niġu l-aħħar f'dak li huwa sense of purpose. Biex di sense of purpose jiġi mill-kapaċità li tixtar. Il-pożizzjoni tiegħek fil-bqija tal-komunità, fl-identità. Issa jekk jiena qatt mallimtek affarijiet bħal critical thinking, creative thinking, qatt m'għandekx għodda biex kollok underpinnings filosofiċi, inti ħadd tħossok void, trid u ma tridx, inti tħossok letteralment robot, għaxu kif qed tajt għax inti il-fabbrika robot trid. Le, ma tixxat li għot jaħseb ismajna dal-fejet nagħmel dal-musmar fuq din il-pjanċa. Biex dak huwa ħsieb inutli għal-Fordizmu. Li rrid insaqsik huwa f'daw 11 sena rajt tibdila fit-trends. Nemmen li żgħażagħ din isaqsu iktar. U żgħażagħ meta tihom spazju ħajsaqsu ħajfmu. Ġien niftakar meta kellna dal-exercise fejn għandek grades ħieħa bejn 100-150 ruħ. U ntella dal-slides fejn ngħid issa kulħadd jaħdem ar-rasu, tajjeb, u taħsbu kif ir-relazzjoni tommok u ta' missierek jew tal-ġenituri tiegħek taffettwa lilek u x'effett għandha fuq kif tħares li s-sess oppost jew l-istess. U kif taħdem, kif jitfaq il-sħabek ħajaffettwawk. Huwa moment ta' ħsieb. Nagħmilha mal-14-15-year-olds, moment ta' ħsieb kulħadd individwali. U meta għamiltu l-ewwel darba, kien hemm min qal li
it-tfal għadhom ma waslux sem. Ma jafux jirriflettu to that level, fimt? Sissa kull meta minnija. Silenzju kbir u mir-reactions ta' tfal u mid-diskussjoni toħroġ wara. Tinduna li l-maġġoranza tagħhom jistgħu jifmu li l-fatt li hom imissieħin kollu jiġġieldu. Jiena nibża nidħol f'relazzjoni għax għalija relazzjoni eterna u dik tqanned missieri bil-fors u jixrob u jdaħħaq in-nies kull fejn imorru, allura jien ma rridx nirriskja li nitqanna b'xi ħadd. Waqt li forsi kieku titilqu jien qed nitgħallem u tiltaqa' ma' xi ħadd ieħor li jkun iktar kontenta. Hemmhekk jista' jkun qed nitgħallem jiena li mhux kull raġel huwa l-istess. U hemm relazzjonijiet li huma jagħmluk kontent u hemm relazzjonijiet li jagħmluk imdejjaq. Xi mhux bil-fors kull separazzjoni tagħmel effett ħażin fuq it-tfal. Jiena mistoqsija tiegħi kif dawn l-allima li qalulek isma' tfal m'għadhom ma waslux hemm. Kif il-Madonna taf li ma waslux sem jekk qatt ma tajthom l-opportunità li jsibu li jkollhom ftit silenzju li tihom mistoqsija vera tajba għax intkoll il-mistoqsija hija kollox hija l-qafas minn hemmhekk irid jitlaq il-ħsieb. Tihom il-mistoqsija vera tajba li tolqot il-musmar fuq rasu u minn hemmhekk jiskatta proċess ta' ħsieb li ħajmaturom. Those are life-changing moments ta' Jiena meta kont qed nagħmel kors università konna morna nosservaw xi lezzjonijiet l-Ingilterra. U niftakar nidħol f'dik klassi. Forsi kien hemm 15-il tifel u tifla. U l-għallim qal beda jiddiskuti magħhom suġġett, tefa' suġġett fuq il-mejda u għabdu jiddiskutuh. U jekk jgħidlek, bħal met nagħmluh jekk ta' argument isiblek argument kontra, toħloq diskussjoni. U għalet l-suġġettu da, għalli philosophy for kids. Beautiful, mate. Wow. Li da għet jitallem jiddiskuti, għet jitallem jargumenta l-punti għaw, imma fl-istessin jgħati ċans ħattuħ jitkellem. Tal-ġennu, da għet nitkellmu kelli 22 ġviri ilu naqan, 15 sena. 15 sena ilu, bim? Kien jgħamlu da fajt. U t-tfal kan kellu? 13, 14. U it-tfal kienu ikunu parteċpi fija, kienu ikunu ċajta. Niftakar kienu tkellmu fuq xie, għaxan niftakara. Fuq kopja li kienet iġiblu tfal biex joqtluhom. Kienet storja vera li ġat l-Ingilterra dak iż-żmien għandi kun joftit qabel. Imma dan dunaw li meta tfal qegħdin fikċina tjaraw l-aħbarijiet semawh. Allura nista' ħallihom jisimgħu dik il-minuta u nofs u bat jivvintaw storja magħhom. Jen kan nista' bħala ġenitur bħala għallim. Indur li għamedhom x'taħsbu. Kif tħossukom dwar di? U hemmhekk qed jitgħalmu. Din istess ħaġa bħal meta fhem kien hemm il-persuna li rebħet il-Eurovision u kienet bil-leħja imma tippreżentala bħala femminili. L-Iżrael nafal-mettajt. Imma niftakar li f'daw it-talks ikun għamlu għal-ġenituri għax it-talks nagħmluhom għal-ġenituri, għall-allima u mbagħad tfal. Għalfej. Biex meta l-ħaġa inserħu ras il-ġenituri, għax problema kultantija li jekk ħajġa kemm fuq is-sess mill-għada it-tifla tiegħi ħad il-bess minn iskertu tinżel toħqoq. Li forsi ma tkomx l-istess value structure intu huma u forsi tbeżżaħ. Imma anke l-idea li ħan tkellmu fuq is-sess. L-għada it-tifla u t-tifel ħajintefgħu għax-xalar u għal-sess bla-doċċ għax jisentajnihom permess. Meta riċerka turi bis-saħħa qawwija li meta hemm edukazzjoni sesswali tajba, iż-żgħażagħ jażlu li jkunu attivi iktar tard. Mhux waħda u tnejn. Xi kostitwixxi edukazzjoni sesswali tajba? L-attitudni tal-għalliema. Riċerka turi li l-attitudni tal-għalliem ta' min qed jippreżenta, ta' min qed jitkellem, meta qed jitkellem mod apert. Mhux qed jikdeb. Mhux qed jagħti nofs l-istorja biex inbeżżaw. Tajjeb. U qed jagħti r-riżorsi tajbin, ġifieri jekk qed titkellem fuq xi ħaġa, titkellem fuq ħaġa riċerkata, mhux xi ħaġa li jiena mrobbi li stess jinnaf anali mhux naturali, mela allura nallima, qed tifhem, meta hemm riċerka f'dak li qed nagħllem. Dak eżempju ħażin kien. Għax ma tfhem nitkellmu. Fis-sessali. Kont qed nittama. Dak kien hemm. Issa nfatt nitles fi konsejjer issa. Xi kostitwixxi. L-attitudni tal-għalliem u r-riżorsi u li
l-attitudni tal-għallim mbagħad ovvjament toħloq spazju fejn jistgħu jisaqsu mod naturali u b'mod mingħajr mistħija, mingħajr ħafna daħk. Dik tagħmel differenza kbira. U naħseb jiena apparti li li rrid inżewweġ magħha li peress li inti tara nies fil-klinika wkoll naħseb inti għandek kapaċità kbira li tiffaċilita konverzazzjonijiet li tgħin il dak li jkun jgħid dak li għandu bżonn jgħid bl-aqwa mod li jista' jgħidu u dik naħseb ara x'valur għandha Madonna kemm għandna bżonnhom bro dawn l-affarijiet f'Malta. Ara x'inti qed toħloq ukoll mhux mal-individwu biss imma mal-bqija ta' sħabu. Jiġifieri inti f'daqqa waħda qollejt il-livell ta' taħdita bejn daw in-nies. U forsi llum ma rnexxilix nitkellem bħal ċali jew whatever, imma tallimt minn ċali kif jesprimi. U forsi għada petada jibda jkollu kuraġġ nibda ngħid daw l-affarijiet. Mhux hekk biss meta jiena qed ngħid eżempju għax in-nies idumu jagħmlu sess. Is-soltu bej 5 u 6 minuti u nofs. Ġemin jedikom għamilt lesi ħaddej, speċjalment l-età tagħkom. Tibu l-xitja. U tara żgħażagħ, ħarsu li xaħat. Hemmhekk taf imma li dak il-persuna ġibtu in check. Mhux biex tibbulija jew biex tiksru, imma n-nies issa din jikkwexxinjaw. Ma davvera. Biex ma joħloqx ideali fit-tizzi li jiena ħames snin qas. Kulħadd jikkumpara miegħu mbagħad kulħadd jemminhom u 10 snin wara għandhom problema bl-erezzjoni għax dak iż-żmien kienu jisimgħu hekk u jien biss m'għandhomx daqshekk. Niftakar speċa meta kien hemm this freedom of flow of information, speċa niftakarna bħala subin f'daqqa waħda tibda tara what's the average penis size, per eżempju, which is like something ridiculous, like 5.6 inches jew xi ħaġa. Għax mbagħad skont il-pajjiż. Kif nikkumparaw aħna fuq ma nafx jekk tafx. Fin-nofs. Hemm riċerka li qiegħda preżentata f'mappa u għada color coded, vera tajba. Penis size hija riċerka mela professur kon naħdem miegħu. Terġa'. U daru d-dinja, batu in-nies ħbib tagħhom u kollegi tagħhom u hekk. U kulħadd preżenta l-di. U ġienu zaħħa fil-presentation għax sabi ħafna x'għandek il-mappa color coded. Sewa. Kont statistika l-iktar xortihom tajba u l-Ekwador. Ma jekk tuża l-istampa tara l-mappa bil-color coded. U tinduna li daw l-idejat li għanna daw l-stereotypes fil-vetu ma vera. Ma vera. Ċiniżi u tas-sur, ad eżempju. Fl-ewwel post l-Ekwador. Żgur ma le, nsibu il-mappa, bro, x'ismu il-professur? Dik il-mappa? Alright. Okay. Skużani ma jedniex. Mela, fl-ewwel post l-Ekwador 17.6 centimetri. Li jiġu kemm il-pulzier? Way beyond you. 17 is what? Tamilx assunzjonijiet. Qabel ma nispiċċaw niġġieldu minn għandu l-ikbar. Li hija vera xaġa stereotipa ta' kull meta tpoġġi ġo kamra żewġ ġiġieri jew iktar. Tajjeb. Ejja nkunu ċari li il-problema li niltaqa' magħhom il-klinik il-maġġoranza assoluta huwa meta xi ħadd għandu wed kbir. Għalfejn? Għax ħadd toħloq iktar skumdità Wasa xamel kull tip ta' pożizzjoni. Ġifieri min jgħat inqas mill-leverage, jew inkella min jgħat ħafna iktar mill-leverage, li joħloq skumdità fil-mara ħafna drabi, jew fil-sieħeb tiegħu. Fil-partner. ħafna drabi il-mara fil-vaġina. Iktar minn għandu wieħed kbir. Ġifieri għandu iktar problema sessuali minn għandu wieħed kbir, minn għandu wieħed average jew najnas. John, mhux li sejjerek isek qed tempatizza li problema tiegħek jiġifieri. Le, ma tistax tempatizza. I'm gonna poker face this one. Ibma, minn għandu micro penis, I think that's a very dissatisfied. Nitkellmu fuq inqas minn 2 inches. Inqas minn 2 inches erect. Meta intim qajjem. Yes, kemmi normali di li kollok micro penis? Mhix daqshekk.
So bone is kind of unique in that sense, like Nibqaw nejxu l-stereotipa li poġġina żewġ jiġu fl-istess kamra mela minn għandu L-ħardarba tħalt fil-bathroom ma t-tifel tiegħi u konna din restaurant tħalna tnejn fil-bathroom. U kien hemm insomma il-bulaturi, the urinals. Bil-Malti vera kena bulaturi, ma so. U jiena għad fwieħed l-airport konna, jiena għad fwieħed u mbagħad qabes wieħed u mar fliħor. Etikett. Għalli, u darfu għalli spiex ta' there's no way I'm standing next to another man għalli spiex ta' waqt li jtembul. Għatlu, dak sa' kem, ikollok 4 drinks ġora għasek, tkun qiegħed il-ħavana u għanzi tkun qed tara dak li ma rikellem l-sieħba tiegħek u tmur kienet tiġini impulsiv, ma nafx hekk hux jien biss, forsi tista' tigwidani naqa' fuqha, li waqt li nkun qiegħed partikolarment ħarira fis-sakra u tkun qiegħed fuq il-urinal biex li tittawal naqra biex tara kif inti tikkontrasta mal-bqija biex imbagħad over several nights inti tuħu average ta' the average dick size ta' tan-nies. Din bista. Min dejjem kont Din bisna mela? Din bista mela maris la ġemba. Nipprova nara kif ħan poġġija, min dejjem kont kurjus John. Li hija xi ħaġa nammira ħafna fik. Estja. So naditjawa di tajt inneħu għamil. Next question. Ija. Mexxi. Jimna l-għamiltajt qabel ġejta. Ħanġi miegħek mettex. Għax urġenti. Mela, isma, trid naqbdu naqra, miegħu kolx taq naqbala fuq l-idea ta' suċċess. Naf li digressjoni mhux ħażin jew ma nafx hekk xi digressjoni. Jekk wether għandhom suċċess. Eżatt, hemmhekk. Isma' u ma tlix 17.6 kemm jiġu Għanduru kemm list. Issa ħanpoġġu l-link għaliha din, imma l-Ekwador 17.6 centimeters, da qed nitkellmu għajda inti. Xiġri. Kemm jiġu inċis? Dur l-istatistika int, tista' tispjegajja. Għalfej. Jekk taqbad inxtejb minn ras s'isfel. Jimmarkalu 17.6. Ma isfel fejġi, għax dik dejjem kont naqra. Kont konfus fuq ovvjament kont inkun ġenerus ħafna miegħi nnifsi. Waqt erezzjoni dak. Waqt erezzjoni dejjem. Biex ma jkunniex Għajdlek hemm inċidenza għolja ta' l-Ecuador l-average huwa 7 inches. Wow, that's pretty impressive for an average. U inti tieħu mir-ras, mill-glans sa isfel sa fej jibdew it-testikoli. Sa fej jibdew it-testikoli, nistra. Tiċċiti għax u tiġbed inċieħor. Kun ġenerusek. Issa interessanti li jekk eżempju inti forsi qawwi għallu għandek iż-żaq toħroġ il-barra, bħal eżempju, ħa jidher iżgħar. Mhux hekk? Però waqt is-sess ħajinħass l-istess. Mhux hekk? U kol. It's just an aesthetic problem dik. Għasija problem imma tiskanta kemm ikun hemm min vera jinkwita fuqha. Tiskanta. Jien fil-fatt għax nagħmel ħafna squats għax nagħmel ħafna squats u għandi saqajja kbar għalhekk. Hemm dak li jgħidulu, naħseb kien tajjeb għalik meta kont ħavana. Ix-shower or grower. Tajjeb, dal-famuż shower grower huwa ġabna popolari fuq TikTok. Shower huwa xi ħadd li anka riqet, meta kont ħavan inti u rajt wieħed l-laħwa da daqsi x'inhu. ċans li huwa shower. Li da bejn riqet u bejn erett ma tantx hemm differenza kbira fil-qies. Sewwa. Fl-drabi ta' dak ikun forsi jikber dak l-inċ 2 inches iktar u jissaħħaw jibbies. Mbagħad hemm dak idulhom grower. Jekk inti kont ħavana u rajt il-laħwa da kemm hu miskin żgħir. Jista' jkun li espandi brata ta' 400% per eżempju. Interessanti. Għalhekk inti dejjem tkejjer meta huwa erect. Għandi mistoqsija, ma jekk fil-fatt hija problematika il-daqs kbir ħafna fil-fatt fil-attu tara minn daw il-problemi l-aktar. Għalfej fil-moħħ ta' raġel huwa importanti id-daqs fil-fatt. Għalfej l-oppost letteralment, ġifieri ma tiklebda vantaġġ sostanzjali. Freud għandu ħafna xejn fuq għadi. Freud jgħallimna li aħna l-irġiel nikkumparaw ħafna il-qisien, il-flus, li importanti ħafna li naħabba l-evoluzzjoni li jina nħossni jew nuri li l-aħħar wieħed il-kamra. Għalhekk hemm din
li jibqet Ma miex neċessarjament, ġir per eżempju jina Le, nipprova li mhijiex, l-akbar imnieħer bejn u l-bone ximkien hemmhekk qegħdin. Naqdu set sabiħ. Naqdu set sabiħ. Speċta ma nepreġġjax il-fatt li għandi mnieħri ikbar minn Għax taħti. l-liħer ma jurix virilità, jew viralità. Virilità, aha. Tifhem? Sewa. L-idea ta' aħna jidulu bl-Inglisi manhood. Ma l-pene hija l-manhood, jirrappreżenta jiena kemm jiena raġel. Sewa. Allura minħabba li il-pene jirrappreżenta jiena bħala raġel, infatti meta jkolli raġel mill-klinik li ma jindux elezzjoni qed ibbati biex iqomlu. L-ħaġa li kemm ma nħossniex raġel. Ma tismaħiex fuq affarijiet oħrajn bħal li mnieħer u swaba u hekk tifhem. Għax ġo moħħna għandna li dik hija parti importanti ħafna tagħna li bija ħanuru kemm aħna rġiel għax nagħtu pjaċir l-istess oppost jew l-istess sess. Taħseb li hemm ukoll l-idea li pene kbir u aktar dominanti fis-sens. Ma nafx eżatt fejn sejjer bija ma ħansaqsi mistoqsija. Mela, ħafna nisa nismagħhom igergru għax il-pornografija li hija ammirata biċċa kbira lejn l-irġiel u li fija ikun hemm ħafna speċta sfumaturi violenti jew dominanti fuq in-nisa li speċta il-mara tiġi dominata. Jista' jkun li raġel iħoss li pene kbar jista' jiddomina dik il-mara u għalfej mill-analiżi tan-nisa il-pornografija l-aktar prevalenti u available hija male-centric minħabba li teżisti din id-dinamika ta' dominazzjoni. Ta' ħafna sensa, fejn niftakar eżempju. Dawk is-soldati li jidħlu ġo raħal u biex jiddominaw jirrepjaw in-nisa u ġieli anke jagħmlu sessanali fuq l-irġiel. Anke l-mod kif nitkellmu aħna bejnietna. X'għamilli, taf kif? Jew inkella taf x'namilla, taf x'namillek. Hemm ħafna relatat u jien nemmen ukoll l-aggressività u s-sess imorru ħafna ma' xulxin. Xi anke kif nitkellmu ma' xulxin, kif nikdmek x'namillek il-lejla, daw ma kollha kliem li joħorġu ċertu parti minna li annimaleska. Allura il-parti tagħna li hija aggressiva u l-parti tagħna li hija sessuali u ma viċin ħafna ta' xulxin. Infatti l-istess ormon, il-testosteron li fju li għatnej li huma. Ma jfissirx li b'aggressività nitkellem fuq violenza jiena. Imma anke nitkellem ma' ħafna nies anke fit-terapija li joġobhom sess b'ċertu aggressività. Anke l-att innifsu bl-aggressività hemm iktar ċans li tnejn huma jeġakulaw jew jorgazmaw. Ma nafx ir-risposta eżatt, imma meta tajt di tal-qis tal-pene, naħseb jiena qed tfakkarni f'dawn il-sitwazzjonijiet fejn taf x'għamilli ħxieni jew taf x'ħanamillek issa nista' jien naħxik lilek jew. U għalfejn in-nisa allura jħossu li la darba in-nisa pereżempju inti għat li tnej hemm aktar ċans li jeġakula meta l-sess ikun kollu xejn aktar mhux violenti ma aggressiva. Passjonata. Għalfejn in-nisa ma xorta mbagħad meta jaraw pornografija li għandha daw tendenzi aggressivi jħossu li mhix pornografija li tirrappreżenta x-xorta tas-sess li jħobbu huma. Jekk jeġakulaw? Jiena li naf li il-pornografija hija iktar immirata lejn il-sesswalità maskili għax il-sesswalità maskili titqanqal iktar minn dak li tara u dak li tisma'. Infatti il-pornografija ħafna drabi dik li hija għal-maskil hija iktar fuq voyeuristic, ma li qed nara dak x'qed jagħmel il-dik jew dawk x'qed jagħmlu. Waqt li dak li jidulu female friendly porn, ħafna drabi kif jiġu meħud il-video huwa iktar li il-mara da parteċipi u hemm iktar storja fiha. Għax il-sesswalità femminili hija iktar l-emozzjoni u l-fantazija. Emozzjoni ma jfissirx imħabba. Tajjeb ma jfissirx imħabba. Jista' jfisser li I feel wanted.
jista' jkun li I feel desire. U għalhekk il-fatt li inti għandek ir-raġel li qed ikun aggressiv miegħek, li kważi jintilef meta qiegħed miegħek, bħala marra qed tħoss li dan tilef lilu nnifsu, tant jiena ġennintu, tant jiena ħawwattu, tajjeb, li tilef lilu nnifsu. Infatti jekk tara il-top 5 sexual fantasies tan-nisa u l-irġiel, fit-tnejn li hemm dominanza. U fil-maġġoranza fin-nisa huma li jiġu dominati u fl-irġiel li jiddominaw. Ma jfissirx li kull mara hekk u kull raġel hekk jew inkella m'hemmx diversitajiet fl-orientazzjoni sesswali, eżempju raġel mara u mara. Però naraw ħafna anke fil-klinik li r-raġel hemm din l-idea ta' li jiddomina u l-mara li tiġi dominata. Darba kelli ħsieb kont qed naqra ħafna Kierkegaard fuq jitkellem ħafna fuq eżistenzjaliżmu. Kierkegaard, le mhux Kierkegaard. Nsejt ismu jekk ma tif niftakar. Imma kien jitkellem ħafna fuq l-eżistenzjaliżmu u l-mibeda tagħna lejn il-parti annimaleska tagħna, x'dik il-parti annimaleska tagħna li mhijiex daqshekk li mhijiex il-parti suġġettiva tagħna, hija dik li tfakkarna li aħna ħammutu. Sewa, allura għalhekk nagħlqu l-bib tat-toilet meta nkakku għax dik hija xi ħaġa biex ta' bestjali li qed tgħidlek inti biżmien qed tiddeġenera, u għalhekk is-sess huwa tabu. U bad darba għaddi li ħsieb li spiex ta' again fil-pornografija tara ħafna minn dan il-lingwaġġ ta' you like bitch, you know, this very aggressive, demeaning, violent, speċa li kieku kollok tisma' xa tikellem lil-omok fi triq jgħidilha you bitch, biex tkun tittoqtlu. Imma fil-pornografija hija mhux ngħid in-norma, ma hemm ħafna minnha. Bdejt naħseb jista' jkun li l-irġiel ta' dik ix-xorta ikunu għaddejjin minn din l-ostra kriżi eżistenzjali għax il-mara tqanqallu l-aktar parti primordjali tiegħu u fis-subkonxu jibda jgħid għandna jiena bestja, din il-mara tfakkarni jiena bestja li semmut, forsi timmur naqgħu astretta bro bħalissa ma I thought I'd say it anyway. Li jiena bestja li ħammut u pero ma nistax nirrifjuta l-allure, the seduction of it, and I'm going to continue to participate in it. Pero fl-istess ħin nobot il-fat li jien għandi daw il-tendenzi, daw il-proklivitajiet daqshekk annimalistiċi. Imma li mhux qed nifhem għalfejn tobod dik il-parti tiegħek. Għax dik il-parti tiegħek hija dik il-parti li tagħmlu tabu. Li qed tfakkrek li inti organu bioloġiku li eventwalment ħatosfor fix-xejn. Jista' jkun. Ma m'għandix idea. Nsejx il-Madonna kien jismu mhux dak li kiteb iċċekkja l-waħda bro, The Denial of Death. Dan huwa ktieb vera tajjeb imma trid taqrah u tkun mentalment healthy, jena kontet naqraħ, l-wejzet jgħid li le, għax naħseb il-luħti ġennila moħħa u ġek. Ernest Becker, kittib ta' doluri, il-ktib ta' jeb ħafna, pero trid taqraħ punt f'ħajtek, jiena qrajt waqt li kontet nagħmel Limestone Cowboy, kienet idea diżastruża, bro, diżastruża. Għax Limestone Cowboy eventwalment, minkejja, insomma, ma marx kif xtaqtu jmur u fl-istessin kelli kriżi eżistenzjali li qabbad li dak il-ktieb u kollox ma kienx vera ma kienx idea tajba. Isma' kaffe u l-ma. Li għedin ngħidu wkoll huwa li dak l-aptit li waqt is-sess ma tkunx daqshekk formali u daqshekk kontrollat hija normali. Tajjeb, u meta inti waqt is-sess iktar moħħok fuq l-irwejja u fuq kif ħatħammex il-liżar u jekk hux ħajjisimgħu il-ġirien. Hemmhekk għandek problema bir-relazzjoni tiegħek ma' sesswalità tiegħek. Għax is-sesswalità huwa spazju bejn tnejn minn nies jew iktar li joħolqu bejniethom biex jagħtu pjaċir xulxin dak li għedin joffru. Issiba di problema fi klinika ta' partners, per eżempju, banax, inti rajtu American Beauty. American Beauty hemm moment vera tajjeb fejn inti taħseb li l-nallu daw se jerġgħu jaqbdu speċa il-karriera romantika tagħhom. U mbagħad jitfaħħa fuq is-sofan ikollu l-birra f'idejh u kif jibda jmidda tgħidlu qod attent għax tatoqqa l-birra fuq is-sofan. Qatt ma kienet ġrat li jiena rajtu meta kont żgħir u għattalla ħares qatt nasal f'dik is-sitwazzjoni.
L-birra iktar importanti. L-sofan, li il-ħwejġ materjali nipreġjom iktar mill-fat li kollu romantiċizmu mal-partner ta' ħajti. U għamek juri u koll dik il-mara ma intilfitx għal-moment, ma kienet għadha taħseb u għadha teġġu moħħa. Kopji li mumiex kongruenti speċta fuq livell mentali. Li speċa kollok per esempio mara li tkun very free. Umbat kollok il-raġel li jkun hyper analytical. U ovvjament u diffiċ li inti toħroġ minn moħħok tidħol ġismek u l-euforja li stajtik ġismek bis-switch. Kif iqarbu speċa tendenzi tagħhom aktar lejn xulxin biex ikollhom iktar kompatibilità sesswali. F'tem ta' 25 sena l-Sphinx u tip ta' tjubija li ġalek tal-qalba fissaru sinonimi minn ħanud daqstikka ġewwa l-fgura għal 40 pastizzerija f'kull rokna tal-arċipilgu Malti. U issa li waslu l-festini tal-miliet irrekorru l-istabilment l-aktar viċin tagħkom tal-Sphinx biex jaqdukom fil-catering kollu fuq kollox joħorġukom ta' nies. Bħal kull ħaġa oħra fejn il-kopji ma jaqblux fiha, hemm min jipprova jibdel xulxin. Sewa. U dik iġġalek fil-psikoloġija għandu splitting. Fej ġalek iktar is-saħħaħ il-pożizzjoni tiegħek. Sewa. Mela jekk hemm xi ħadd li jixtieq jilgħab iktar ikun iktar avventuruż. U l-persuna l-oħra iktar riġida. Sewa. Jekk ħajprova jibdlu xulxin, ir-riġida ħassir iktar riġida u l-avventuruż ħajsir iktar avventuruż. Ħajpuxxa iktar. U mbagħad hemm min jinnegozja. U ħafna drabi anke fit-terapija li nagħmlu aħna, it's all about negotiating, li inti qed tara biex inti komdu u meta inti lest tippuxa jekk nifsekna iktar. U inti hemm is-sesswalità tiegħek u kemm inti lest issagrifika mis-sesswalità tiegħek biex tkun mal-persuna li qiegħed magħha. Sewa. Tajjeb jiġifieri jekk eżempju sessuali. Għandek persuna ma trix tagħti sessuali qatt u persuna li sessuali importanti. Jistgħu jażlu li jismani, dik ħaġa importanti fir-relazzjoni għalija ma nistax nibqgħu flimkien. Tista' spill over għal komplement tar-relazzjoni, jew inkella jista' jkun li jibdew jaraw kif ħajjexu flimkien jadattaw għal dis-sitwazzjoni din fiha. Ma tiġi f'kollox mhux fis-sess biss. U ovvjament irid ikun hemm livell ta' commitment u ta' fiduċja una fil-persuna l-oħra li int m'intix qed tiġi manipulat biex tbiddel l-essenza ta' ent minn ent. Li tafda l-intenzjoni. Li tafda l-intenzjoni x'inhi. Ma kont se naqbes għal xaġa li barra mis-sess, però għandi mistoqsija li ilha naqra tberren f'moħħi. Forsi nistgħu nitħattu ftit, forsi għandek aktar insight fuqha minni. Huwa evidenti il-payoff x'inhu għal nies li jiddeċidu li mhux se jkunu monogami li dil-ġimgħa ma' waħda, l-ġimgħa ta' wara ma' oħra, jew nisa li jagħmlu l-istess ikollhom speċjal l-istess arranġament ma' sesswalità tagħhom. Però mhux daqshekk evidenti forsi, mhux daqshekk espliċita. X'inhi il-payoff għal xi ħadd li jażel li jkun monogamu? Għanna għedin nassumu li il-fat li mintix monogamu għed għawdi diversità sessuali. U freedom sessuali li tħat il-taqa ma' nis differenti, tajjeb, u ħatibni tip ta' relazzjonijiet sessuali u le, u emozjonali, għaxan tkellem fuq polyamory, ma' nis differenti. Eżatt. Fil-monogamija, u batem ukoll il-ċertezza, l-sigurta, femt il-fat li nemnu, għax ma nafx kemmu vera, li il-marja tijaj, il-raġel huwa tijaj, allura bħal donnu għax issa għanna ċurkat ma subajni u nkella xet neħxu flimkien, memx tentazzjoni tan barra u moħni mistriħ minn din il-persuna. Issa tistaqsini fuq il-payoff sessuali u il-payoff fil-relazzjoni? Il-payoff xini, in ġenerali. Ġifiri, naħseb li żgur għandek raġun li speċta li inti tajt issa la darba ħna għamilna l-kontratt ta' żwieġ mela di mhux se tħares lejn iktar irġiel, forsi nista' nintela u hi għandha obbligata kważi li tibqa' me biex naħseb dan huwa speċta
tkun it's a denial, biex ta' ovvjament li tentazzjoni hemmhekk ħatibqa' sewwa. Però il-fatt li era induċat li għażel li jkun monogamu u dik it-tentazzjoni qiegħed jinnega. X'inhi l-payoff tagħha? Naħseb hemm l-illużjoni narċisista li jiena kollox għad il-persuna. Li kultant għalhekk ma nifhmux li koppja jistgħu jkunu kuntenti ma' xulxin, imma xorta jkun hemm l-infedeltà. Jisu ma jkun hemm l-infedeltà, il-mistoqsija li jistaqsu ħin kollu hija x'għandi nies, x'mhux qed intik. Sewwa. Bħal donnu hemm xi ħaġa nieqsa fir-relazzjoni jew inkella fil-persuna li qed magħha biex inti għażilt li ma żżommx il-weda ta' monogamija, meta fil-verità mhux bil-fors, kultant infedeltà għandha x'aqsam ma' xi ħaġa nieqsa fija jew inkella it-tentazzjoni biex nuża kemm qed tgħid inti ta' noviltà. Jista' jkun li jiena nħoss ma gawdejx biżejjed lum il-ġurnata raġel ideali nrabbi l-familja u l-flus intihom kollha l-familja, allura nħoss li ħaqni meta nkun imsiefer immur nagħmel massaġġ. Mbagħad ninduna li s-safra darba kull 6 xhur tiġi, safra fuq xogħol, ma allura darba fix-xahar meta tidħol il-paga ħaqni mmur nagħmel massaġġ għalija. U hemmhekk jekk ħassirta fil-partner, ovvjament ħadd tħossha traduta għax qed ikolli atti sesswali ma' persuna oħra. Però għalija f'dal eżempju qiegħed nisraq xi ħaġa lija, x'tant inħoss li qed ngħix biss għall-familja tiegħi. Dil famuża ħaqni massaġġ għalija, nagħmel tant għall-familja tiegħi u ma tinweġġa' l-ħadd. Għalhekk hemm dik isa serqa għax m'hemmx l-onestà li jiena npoġġi biegħda ngħid ismani. Jien qed inħoss li qed nagħti kollox. Forsi jekk jiena mmur nispara darba fix-xahar, darba fil-ġimgħa, dik nista' nġibha b'dak il-mod. Sewwa. Parti għalija, fimt? U jiena li hemm mistoqsija importanti speċi naħseb li hemm bżonn tiġi studjata ftit. L-ewwel għax mela, l-ewwel għax il-kultura prevalenti, il-narrativa tal-kultura prevalenti iktar qed bedna lem mill-monogamija biex ta' mhux fl-infanzja, meta il-ġenitu tagħna kienu f'sożithom u n-nanniet tagħna pereżempju iktar u iktar biex ta' inti tagħmel is-sess wara żwieġ u dak il-persuna li tiżżewweġ tibqa' miegħu speċjal monogamija kienet mistennija. Illum kważi il-monogamija li inti tagħmel l-istess wara żwieġ hija redikola, speċi meta xi ħadd jgħid li għandu 19 sena. Llum infatti nitkellmu fuq monogamija modifikata. Fejn qabel koppja sabu xulxin, kellhom x'jaqsmu ma' xulxin u baqgħu malik il-persuna sama mitċat minnhom jew tnejn. Llum il-ġurnata li tkun ma' persuna waħda fl-istess żmien. Ġifieri mela illum il-ġurnata nafu li persuna jkollha minn tal-inqas bejn 3 u 5 relazzjoni sinifikanti f'ħajjitha. Sewwa. Kultant huma żwiġijiet, meta nitkellmu fuq 3. Allura hemmhekk x'qed ngħidu, mela jien monogamu ma' dil-mara ħassarna ma jkunx hemm overlap għax inkella ma tiġix monogamija. U mbagħad iltqajt ma' ħadd ieħor u kont monogamu għal dak iż-żmien. Aw min jgħid li żwieġ iservi 8 snin. Wara 8 snin in-nies iħossu li għandhom jibdlu. Mhux qed ngħid l-ħaġa tajba, mhux qed ngħid li tajjeb jew le, ma dik huwa dik hija l-istatistika. Min jgħid li żwieġ huwa 8 snin għax imbagħad it takes its course. Ovvjament dak huwa average biex hemm minn ikun 10 ma minn ikun 2. U partikolarment affaxxinanti għalija din l-istorja din il-mistoqsija dal-għodu tkellimna ftit fuq dak J.D. Unwin. U J.D. Unwin fir-riċerka tiegħu u speċi ta' studja 84 soċjetà across fuq medda minn għalija ta' xi 5,000 sena fejra dan il-korrelazzjoni bejn kif tiddiġenera soċjetà u fl-aħħar tisfaxxa fix-xejn u nkella tiġi kolonizzata minn kultura oħra. U ir-rapport ma' sessualità li meta il-soċjetà tiġi aktar libera, aktar sexually liberated, ikun hemm
ħafna iktar, mhux ħafna iktar ċans, ġifieri kważi dejjem tiġri li is-soċjetà tiddajjef l-affarijiet li tibda tipproduċi jkunu iktar vakwi, sa l-punt li s-soċjetà speċa titlef il-qafas tal-identità tagħha u b'konsegwenza jew tiġi inerta u tmut. Just like dies a natural death. Jew inkella jkun hemm kultura iktar speċa ġeografikament qriba li għalija li tuħu over, issiba priża faċli. Għal xini raġuni? U ma jagħmilx raġuni, u sempliċement u ma jgħidx li hemm kawżalità u jgħid li hemm dil-korrelazzjoni sewwa. Allura għalija li huwa interessanti huwa l-ispeċ ta' issa li nafu minn dan l-istudju li din hija realtà. U naħseb li hemm speċ ta' jien nista' nifhem li l-familja, l-irbit tal-familja huwa qabli l-iktar irbit b'saħħtu li jista' jeżisti u allura da isek pereżempju meta jkollok daw il-fuf tal-kejn. Meta il-qiegħ jibda jitberfel u mbagħad il-bqija biex jikkollassa. U jien nimmaġna li l-familja bħala unit dina lest imut għat-tifla, għas taħsibha, għas tikkonsidra. U allura dik tagħmilni lest li nagħmel ħafna affarijiet għas-soċjetà tiegħi għax it-tifla tiegħi tgħix dawk is-soċjetà. Meta mbagħad dir-responsabilità jien li jkolli għall-familti ma tibqax hemmhekk, inkun ħafna iktar individualist, ħafna inqas altruist, eċetera, eċetera, li bħala konsegwenza jfisser li aħna nsiru ħafna iktar il-koeżjoni ta' bejnietna tkun iktar dajfu allura iktar faċli x'ismu. Allura li hija interessanti li speċta aħna li qegħdin aktar ma jmur aktar ikun hawn dan il-libertinaġġ. Għandu jkun hemm effort biex inreġġaw lura ċertu ideat aktar konservattivi. U jekk iva, kif nistaw nkunu f'relazzjoni, kif iktar nies jistgħu jkunu f'relazzjonijiet monogami li huma rewarding. Sewwa, jiena qiegħed f'relazzjoni monogama bħalma taf li hija rewarding immens. U ma kontx nemmen li ħankun f'relazzjoni monogama li hija rewarding immens. Jiġri jekk issaqsi li 15-il sena ilu konna impossibbli speċa. Però li sibt ma' Marija hija li jisu iktar ma nista' nitfen l-eruq fil-fond, iktar ma jessemnu daw l-eruq l-irbit tal-familja, iktar jisu anka s-siġra tiegħi bħala individu tista' togħla l-fuq u tħossa sigura biex tħossa ankrata. Fil-psikoloġija kemm ħafna fuq attachment li inti l-ewwel 6 snin ta' ħajtek qed titgħallem fuq kif tibbondja ma' dak li jkun u jkun hemm secure attachment. Meta inti tfal ma kibru ġo familja, sa familja tfisser xi tfisser tajjeb mhux forsi raġel mara. Mhux hekk. Fejn dal-irbit li tissemmi inti li huwa wkoll containment. Mhux hekk meta inti għandek tfal mhux qed jiġru barra, imma għandhom familja mir-regoli u jħossuhom maħbubin minn dan nies. Meta jikbru mbagħad jistgħu jirrelataw iktar ma' kollegi u ma' partners. Issa, meta inti qed prova nifhem minn l-aspett psikoloġiku li qed tgħid inti, fehmt? Prova nara qed nagħmel argumenti oħra naraw jistgħux inżewġuhom jew le. Meta inti hemm kultura fejn nies huma individwalisti fejn jiena ħadd pjaċir jiena move on, it-tfal iċ-ċans huwa mhux ħajkunu ġo familja. Mhux hekk qed nimmaġina jiena. Allura hemmhekk jista' jkun jaffettwa l-attachment ta' tfal. U meta huma din jikbru, tajjeb, jekk m'hemm żewġ adulti li din joffru dis-sigurtà, huma ħajjikbru ma jafdawx il ħadd ieħor. Huma self-reliant. Self-reliant il-problema tagħha hija li mbagħad ma nkunx hemm ħadd ieħor għax naf li naħseb li ħadd mhux ħajkun hemm għalija. Yes. Following. Issa, ma jfissirx imma li f'soċjetà poliamoruża it-tfal ħadd ma jħossibhom, ġifieri jista' jkun li l-missier u l-omm ma jkunux flimkien, però xorta jagħtu l-imħabba tagħhom. U mbagħad hemm argument ieħor li għandu x'jaqsam ma' tribes ukoll, fejn meta tfal kienu tas-soċjetà ma kienux tal-familja, kien hemm iktar fairness. Mela, how do you measure fairness? It-tribe
Fej kulħadd huwa brother and cousin. Il-mod kif jgħidu xulxin. Tajjeb, għax huma familja waħda. Probabbli la tribe vera, brother and cousin daw. Emmek, memx it-tifel tiegħi battu private school u tiegħek ma jaffordjax, jew it-tifel tiegħi tajtu home tutor u private tutoring u tiegħek ma jaffordjax. Emmek qed ninvestu kollha kemm aħna fl-istess tfal. Sewa. Allura qed nipuli. M'hemmx l-idea tal-privileġġ. Ir-riżorsi kollha tagħna biex inkabru il-ġenerazzjoni li jmiss kollha flimkien. Sewa. U hemmhekk hemm is-sens ta' komunità u qed ninvestu bl-istess ammont fuq dawn it-tfal differenti. U probabbli dik qabli dik il-shared burden probabbli taħdem fi gruppi żgħar. Bħalma nimmaġna jaħdem il-komuniżmu. Per eżempju, l-idea tal-komuniżmu naħseb fi gruppi żgħar, jiena pjuttost għextu dal-komuniżmu. Però mbagħad isek meta dik l-idea tibda tidwi fuq numri ikbar, jibdew jiġu problematiċi għalfej għax jekk il-komunità kollha se tuħu ħsiebu t-tifel tiegħi, fuck it, biex ta' ma narax. Mhux inċentiva biex jien ma nuħux ħsiebu t-tifel tiegħi. Social loafing. Għax imbagħad hemm biex ta' hemm ħafna nies, imma jekk imbagħad dat-tifel jispiċċa kulħadd minn għalih bħal meta naħsibha din il-ħaġa dejjem naħseb fuq l-ilma tiegħek tal-klinik. L-ispeċ ta' ir-responsabilità ta' ħadd u responsabilità ta' kulħadd u responsabilità ta' ħadd fl-istess ħin, b'konsegwenza tispiċċa inti għax inti r-raġel. U speċa naħseb li dik faċli ħafna li tiġi bit-tfal. Aktar Lilhom il-ġurnata biex nkun fier. Kanx nispiċċa narfaw jien. Ili ma nerfa l-majjina minn dakinhar li kellna dik il-competition tal-Men of the Year. Sewa? Minn dakinhar messaġġ wasal. Esta. U ma rġejx irfaj darbuħra ilma fil-klinik. Proset. Ma jiex nċaqlaq l-ilma. Id-dar lajn. Il-ġurnata emmi għet juħsibu. Għadni ma nafx min u grazzi. U għadek għastaf min. Imma l-ilma jinbidel waħdu. Nirringrazzjaw tal-li tiffaċilitaw il-ħajja ta' dal-muħmera fil-jus. Umbat hemm ukoll speċna il-fatt oġġettiv li meta s-soċjetajiet ikunu nqas monogami, eventualment biex ta' jisfaċċaw, ġifieri xi ħaġa hemm. Ġifieri it's perhaps socially more desirable li ikun hemm iktar prevalenza ta' monogamija jekk il-kultura tixtieq mhux biss tiġi salvagwardjata u tisopravvixxi imma anke tiffjorixxi. Il-mistoqsija hi restrain allura x'inhi? Il-fatt li you're restraining hemm dik l-idea ta' sublimation ta' Freud, ta' sexual sublimation ta' dik il-paper li kien kiteb fuq Da Vinci, I want to say, ċekja waħda sublimation Da Vinci ma najbu, li speċa bidir li Leonardo Da Vinci meta kien żgħar kien assolutament bastard kattiv waħda jiffinger ta' tisu hekk ġifieri. Li mbagħad Da Vinci kien il-paper li kiteb rullo di tamburi, insomma. Anyway, teorija li inti when you restrain yourself, dik l-enerġija sessuali titrasferija f'ħwejjeġ kreattivi. Frap jew fap ma nafx jisimha. No fap. No fap. No fap, no fap. Hija simili ħafna tal-istess filosofija ta' Freud. Ta' min jażel ma jkollux jaqsam u ma jmasturbax. No fap ma jmasturbax. Pornografija ma jmasturbax. Nazar. U fil-fatt anka per eżempju il-footballers lejl ta' qabel ma nafx għaliex, ma speċa niftakara din il-speċa tradizzjoni li inti lejl ta' qabel ma tagħmelx sess u speċa ma dik ovvjament ta' marbuta ma jagħmlux sess lejl ta' qabel. Għax meta nisma' fuq il-gazzetti ma nafx fil-futbol meta nisma' fuq ħafna mill-lam. Jiġri se jkun anke boxers u hekk. X'inhu il-boxers ukoll x'inhu? Tyson jagħmel sess anke ma' referik imma wara. John, in an essay on Leonardo da Vinci, Freud presented the claim that Da Vinci had been an extremely sexually active child who had then sublimated his sexuality into scientific research and art. Forsi ditali fin realtà ta' zettajjen? Possibilment. Però kif jgħataw? Donnu met qed jagħmel argument kontra l-monogamija sa ċertu punt. Le, nasa pjuttost fin-noq speċ ta'
Jien għalhekk iġobni Matthew, u din għalhekk dejjem Matthew, għalhekk u din għatilek, għalhekk dejjem meta kont nismak fuq ir-radju kont insegwik, għax minkejja li tagħmel l-argument ta' naħa tal-ispettrum, u mbagħad ukoll kapaċi tagħmel l-argument ta' naħa l-oħra tal-ispettrum, u speċjal is-sitwazzjoni tixtarra b'mod oġġettiv u wiesa kemm jista' jkun. You're not beholden to ideology as a human being, which is fucking great. Imma li tkun il-belt u tiltaqa' ma' xaħat konservattiv, jgħid li qed tħammeċ il-Malta bil-liberalizmu żejjed l-għandek. Imma tiltaqa' ma' xaħat liberali jgħidlek ma kif sex service u moħħok magħluda sek. Ma mek tinduna li għamil biex xogħol tajba. Eżatt. Fil-bidu kont noħodha f'rabi kbira u mur naqri iktar u nfittex iktar. Ġana tajjeb ma eżammejt kemm jista' jkun. Mhux biex inżomm ċentru, eżatt. Għax onestament nara valur fit-żewġ tipi ta' relazzjoni, jiġifieri, ħdimt ma' koppji poliamorużi. U l-ammont ta' konverzazzjonijiet li jkollhom fuq ir-rispett, fuq l-ejra, fuq il-boundaries. Koppji monogami jidħlu f'din relazzjoni. Kulħadd iġib l-idea tiegħu ta' x'inhi monogamija. Mbagħad meta xi ħadd minnhom jaqbes il-lajn, ġdiet sfrenat u jibdew jiddiskutuh dak iż-żmien. Meta mbagħad għandek il-guilty party u l-hurt party, laqgħet huma jitkellmu b'mod kif qed nitkellmu aħna bla emozzjoni, taf kif. Allura wieħed qed jiddefendi nnifsi u waħda tiddefendi għan-nifisha u l-ieħor qed jattakka għax imweġġa. Meta koppja poliamoruża jitkellmu ħafna fuq ma meħa tiltaqa' inti se tiltaqa' x'inhu okej, x'mhux okej. Li naħseb koppji monogami għandhom ħafna xi jitgħallmu mill-koppji poliamorużi on this regard. Vis-à-vis il-komunikazzjoni. Issa monogamija jiena xaġri tweġġani ħafna u naħħaf ħafna koppji hija il-possess fuq is-sesswalità tal-persuna l-oħra. Jiġifieri? Ġifieri jiena ikolli abtit sess darba fil-ġimgħa, inti jkollok abtit 3 darbit fil-ġimgħa, imma dejjem jew maġġoranza assoluta il-power jaqa' fuq min għandu l-inqas abtit f'relazzjoni. Fejn għandek xi ħadd jittallab u xi ħadd iħalli jew jaċċetta. U hemmhekk ġieli tiltaqa' ma' koppji fejn mela jiena nagħmel darba fil-ġimgħa u inti għandek bżonn 3 darbiet u jekk naqbek timmasturba waħdek, anke bla pornografija, ħana raħħa bħala tradiment. U n-nies di kważi jaċċettata fis-soċjetà. Mhux ovvja jekk inti l-mara jew ir-raġel iħossu offis jekk inti timmasturba. Kif taħseb għandhom jirrikonċiljawha d-disparità? Diskussjoni twila, fejn inti għandek eżempju koppja li taċċetta li jismani, inti handjob, inti kolli sex, jew isma' tista' timmasturba basta ma jkunx hemm għad-dar. U jsibu modi jew inkella nifhem ir-responsabilità tiegħi f'relazzjoni monogama u naf li la darba nibda mbagħad jiġini l-abtit, mela nħallik tibda inti imma tittaċċetta tibda dejjem inti. Għax jiena qatt ma jkolli l-abtit biex nibda jien. Ma la darba tibda, jiena rrid miegħi nifsi nifhem, when it's a hard no, isma' llum vera le. Jew inkella jekk ħadd misni tajjeb u ħadd ħsieb ġismi ħajġini l-abtit u hemmhekk ħankompli miegħek. Imma again, it's negotiating u tara x'tista' ċċedi x'ma tistax iċċedi. Mhux kompromess, għax il-kompromess jiena raħħisu dejjem ħajbati xi ħadd minnhom. Ma inti tara miegħek innifsek kif tista' teġevola l-relazzjoni. U jiena li għadit mur lura għal-fatt ta' kif nedukaw it-tfal, għax eventualment it-tfal isiru adulti, u kif it-tfal ma nalmuhomx jew għalmenu li l-na ma nafx s-saċċet jikkomunikaw fuq assolutament kollox. U li per eżempju t-tifel tiegħi meta splodew lil-Defni, l-iskola l-ewwel ħaġa li qalulhom ma nitkellmux fuq Defni, ma titkellimx fuq Defni. L-iktar avveniment problematiku fl-istorja reċenti tal-pajjiż u tfal qed tgħidilhom dak ma nitkellmux fuq. Biex u jien nemmen ħafna fej għaf id-dialogu hemm tibda l-vjolenza, ġifieri. This is the most speċa infantili li bqajna nikkomunikaw bih. Tfakkarni darba mill-tok għall-professjonisti u kont semmejta xi ħaġa tipo aħna qed noqsu l-itfal tagħna meta l-konverzazzjoni fl-istaff room hija differenti mill-konverzazzjoni fil-klassi. Ġifieri ma nistax li bħalissa taqbida fuq elezzjoni u nkella qed niddiskutu l-Defni kullimkien fl-istaff room nitkellmu fuqha u mbagħad xi mmur fil-klassi inwaqafhom milli jitkellmu fuqha. Għax hemmhekk l-itfal x'qed ngħidilhom.
li huma mhumiex ċittadini li għandhom dritt jiddiskutu, li m'għandhomx jistaqsu ċertu affarijiet. U hemmhekk naħseb qed noqsu ħafna, speċjalment fis-sess. Fina konġo skejjer fejn qed jitkellmu fuq is-sess u jgħidlek alla ħares nitkellmu hekk quddiem it-tfal. Xiex ferħet nitkellmu fuq it-tfal. Mela dak li rajt inti fuq TikTok it-tfal mhux rawħ qablek. Murrid. Allura iktar ma il-konverzazzjoni tkun trasparenti ma' tfal u ma' żgħażagħ mhux tfal biss. Naħseb jien iktar ħekon ċittadini adaptata li jistgħu jaħsbu lil anfushom. Fuq kollox. Mistoqsija tkun u x'ħaj jibbenefika kulħadd meta għandek nies li jistaqsu u jaħsbu għal rashom. Għax kultant naħseb jiena l-edukazzjoni dejjem to serve a purpose. Hemm interess li ma nistaqsux wisq. Ma jaħsibx. Huwa poplu manipulabbli. Mhux hekk. Jiġifieri inti taħseb jew taħseb li hemm il-possibilità li this is not a bug but a feature in the system. Jiena naħseb. Wow, okay. Big statement. Jiena ma nafx, jien ċert fuq għadi, speċa naħseb naqra mitnej, pero I never discount the element of human ineptitude speċa li speċa inkapacità. Li nafu li hemm problema u ma nsolvu biex għax qed nibbenefikaw minnha. Naħseb li hemm inċentiv biex ma m'hemmx biżgħet inċentiv biex insolvuha, anzi hemm inċentiv il-kontra. Darba kien hemm skola. U qabduni jiena fi Sam Willingness nieħu sibda l-proġett. U murta għal-meeting għallu li nixtieq għandna dar grupp ta' tfal nixtiequ nagħlmuhom ikunu iktar assertivi. Għax minn fejn ġejjin eċċetera m'hemmx assertività. U niftakar għamilt 3 xhur naħdem magħhom u kien hemm malli ma konna din fir-rehearsals tal-Christmas. U ġiet fuq għalt li inti Matthew li tuħsib dan insomma dal-proġett. Għalt li imissa daqshekk. Għax issa daqshekk assertività laħquha, għax issa din jikkwexxinjaw lilna. Yeah. Precise, bro. Ma fimx qed ngħidlek jiġifieri. Nixtieq tistaqsi, imma tistaqsix lili. Don't question my working. Staqsi l-soċjetà u nixtieq tkun individu li taħseb, imma jekk inti ħatajt li lili jew ħad ikkwestjona kif qed nagħmel jiena, jew ħassib li żball fil-presentation. Għala ħalqek fuq inħaċċajt. Allura, eżatt. Jekk inti ktibt assignment u ma qbilx mal-idea tiegħi fl-assignment tiegħek, imma xorta għamilt argumenti sew. Jiena bħala għallim għand intik il-marki għax għamilt argumentu kif għamiltu, għall-lavur jmur kontra l-emmenjien, jew nikkastigak bl-aħmar u niktiblek essej taħt x'suppost taħseb. Biex nippreserva l-istatus tiegħi bħala l-awtorità. Eżatt. U biex ma nistaqsi xejn nifsi. Għax jekk inti l-assignment tiegħek imur kontra t-twemmin tiegħi u qed nara li huwa punt validu, that makes me question my beliefs. Daħħal tfani fi kriżi. Kemm waħja li jekk nagħmel leħtnej bl-aħmar u niktiblek essej biex naqlek ħalqek biex jien nibqa' bl-idea li jiena m'għandix barri f'ħajti u nafx qed nagħmel. U din id-dinamika tagħmel l-avvent tiegħi fil-parenthood ħafna aktar diffiċli għax jien it-tfal tiegħi nallimhom ħafna li speċa l-ewwel valur fl-edukazzjoni tagħhom huwa ħsieb kritiku. Ovvjament, b'konsegwenza jkritikaw li għax jien minkejja li ħafna ħasbu li jiena perfett minix, bon, naf li boħer remetti fil-barmi. Imma il-verità li inti bħala l-autorità, fl-aħħar mill-aħħar jiena l-autorità fid-dar, jien u l-mara aħna l-autorità fid-dar, trid tkun kapaċi tinnegozja dawk il-mistoqsijiet u anzi toħodhom bħala opportunità biex inti tistudja naqra lilek innifsek u jiena noħodha tajjeb, meta tfal jistaqu fil-fatt għandi relazzjoni tajba ħafna ma' tfal fej aktar ma jmur huma anqas frustrati bid-dinamika li jien l-awtorità huma soġġetti għal dik l-awtorità. Minkejja li jaċċettaw id-dinamika, jaċċettaw il-fatt ukoll li teżisti bħal dik il-kaxxa li kellek int li jistgħu jitfgħu il-complaint u l-complaint ħajjiġi indirizzat. Però timpenja ħafna ruħek, ġifieri teżawrik kultant. Kultant vera jistaqsuk fl-ar moment, tipo għajdin f'nofs kriżi. Kollok
tispjega għalfej ħadx deċiżjonijiet. Li għal min jgħix dil-ħajja ta' ngħidilejna aljenazzjoni mix-xogħol għad-dar għal-ġim u hekk suppost nagħmel hekk imissu fil-kalendarju ħa naħdem. Tajb, u ma naħsibx, għax meta għandi ċans fil-weekend ħadd linja koki u qatt nixrob u sir daħna. Tajb, li jiena għamilt regola u t-tifel saqsini għalfej għamilt ir-regola. Jekk jienetlu għaxek, għax hawnhekk jienek manda, ma kelli naħseb xejn bħajt għaddej bħajti. Imma li jiena kelli nieqaf u naħseb ma' nifsi jista' jkun induna li ir-regoli li jiena iwritt mill-ġenituri tiegħi fl-atmosfera u fl-ambjent li qed ngħix fih illum bħala missierjien issa m'għadhomx jagħmlu sens. Rajt naħseb jien fil-verità kif naħsibha fuq dil ħaġa. Għal-grazzja tal-la jiena il-kriżi eżistenzjali hija my default mode of being. Allora naħu gost li biex tant stirt komdu fil-fat li ngħix kriżi eżistenzjali li meta jibdew saqsjoni, partikolarment it-tifel għax issandu 13. Però anke t-tifla għax distaqsi affarijiet interessanti. Biex kważi li tuni opportunità jiena nħoss, peress li nħobb naħseb hekk. It-tieni verżjoni tal-App Free Hour tgħinha eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Ħanamel digressjoni li suppost kelli nagħmel xi 3 kwarti ilu meta tlekk issa mek nixtieq nitkellem fuq is-suċċess. Anke l-fatt li peress li inti nagħmlu l-man up. Parti mill-litos tal-menab u għal wieħed ifittex is-suċċess f'ħajtu. Issa, is-suċċess ovvjament għal ħafna nies ifisser ħafna affarijiet varji, però naħseb hemm jista' jkun li hemm nistgħu nitħattuha. Li jista' jkun li hemm biex ta' li nistgħu naqblu fuq id-definizzjoni ta' suċċess x'inhi. Sewa li inti kollok għan u li lan tilħu. U għalfejn dak it-traġit, dak l-accomplishment huwa preferibli li kollok f'ħajtek għan li tilħaq. Imma d-definizzjoni hija individwali ħafna. Għax jista' jkun li inti ma tħoss il-ħaqtu imma aħna nista' madwar jekk naraw li inti għamil suċċess. Sewa. U ovvjament għal-menu fil-kas tal-man up u importanti li jinti tħoss li għamiltu dan il-suċess, ħalli jinti tkun komdu. U għaxen il-konfidenza fi nifsek u għallu, ma tinti għamiltan u l-ħaqtu. Speċjalment jekk kont taħseb li lan huwa impossibbli u diffiċli. Il-fatt li int wasalt għalih. Hemm sense of accomplishment li jisma' jiena kont naħseb li ma sax nagħmilha, imma għandu qed nista' nagħmilha. U x'ittik dik? Sens of konfidenza fi nifsek. U tiftaħlek orizzonti ta' kif tħares l-affarijiet. Mela kemm hemm affarijiet oħrajn f'ħajti li kont naħseb ma sax nagħmel. Imma blajnuna li għandi bżonn u b'ċertu disċiplina jirnexxielna tagħlihom. Ħadd kif tħares nifsek jinbidel. Naħseb hija waħda minn dawk it-transferable skills li mbagħad inti tifhem li inti m'intix magħmul mill-marshmallow speċjali inti għandek kapaċità to endure or withstand pressure jew affarijiet li huma diffiċli. Mod kif trabbi reżiljenza anke fit-tfal u fik innifsek. Fil-fatt naħseb li waħda mill-raġunijiet li jogħġbuni li tfal tiegħi pereżempju mor l-sports u hekk. U għax l-sports jitfak per eżempju f-situazzjonijiet diffiċli fejn inti m'għandekx aptit tiġri iktar jew inti qed titlef 3-0 imma b'xi mod trid xorta ssib il-kuraġġ li tibqa' fil-ground u tibqa' għaddej. U naħseb dik hija transferable skill li tista' tapplika f'kollox u fir-relazzjonijiet, fl-intrapriża, fl-arti, eċetera, eċetera. Però ħafna nies ma jilħuħx is-suċċess, jew jaħsbu li s-suċċess mhux għalihom, jew jibżgħu mis-suċċess. U hemm ħafna raġunijiet li ġiel tħaddidna fuqhom. Ifresh naqra inti u speċi nkomplu minn hemmhekk. Hemm min jiġi mrobbi li aħna ta' Bartolo, aħna ta' Mallija qatt ma għamilna xejn ta' f'ħajjitna, ġieli toqgħod toħolhom ħafna. Hemm film ta' Will Smith, Pursuit of Happiness. U dar raġel qabad il-life saving kollha tiegħu. Xtara dal-scanners
kellu ħolma li jagħmel ċertu income biex il-familja tiegħu tkun komda u beda jdur tabib, klinik biħlom dal-iskener. U kulħadd jgħid le, il-mara tiegħu qartlu għal x'ħadd għamel sib ġob biex mhux qed jinexxielek. U baqa' jinsisti sa telqitu l-mara u baqa' jinsisti li jrid ibih dal-iskener għax kellu pjan u beda jaħdem fuqu. U ma qatax qalbu. Però meta t-tifel tiegħu beda jilab il-taqa ma t-tifel għax imma telqitu l-mara ħadet it-tifel magħha u ħadu t-tifel miegħu u bdew jilagħbu anzi t-tifel ħallitulu. Bdew jilagħbu basketball u da żgħir beda jitfa' l-ballu u mhux qed jirnexxielu jitfa' fit-toqba. U kien hemm da Will Smith, il-katu ta' Will Smith li qallu isma' qallu inti t-tifel tiegħi qallu insa sports. Qallu aħna ma ħanxebin fi sports, fimt? U da t-tifel jaqbad il-ballun u jitfaw fil-ġemp u jħares minn ġol fensek u jiswet jaċċetta li missieru li huwa l-idolu tiegħu qed jgħidlu insa. Dak il-ballun qatt ma ħadd daħlu ġo toqba inti. U hija xena vera tajba, nuża ħafna fil-parenting classes għax kien xogħol tajba u jismet l-induna dil-ħaġa u waqfu dawru lejh qallu ismani qallu tħalli l-ħadd qatt jaqtarek qalbek. Jekk inti tagħmel se tagħmilha, anke jekk jien ngħidlek ma tistax. Ibqa' insisti, aħdem fuqha u jinexxielek. Li hija differenti minn you can achieve it if you dream it, li llum il-ġurnata verso jekk inkun fis-sodda nixtieq inkun football player li vorret nikol il-pizza, nista' nkun football player. Ixu ninsew li mill-ħolma sar realtà Hemm ħafna xogħol. La, vera. Mhux hekk. Is-sinsla biex. Imma mbagħad hekk qallu fimt u dik ix-xena vera importanti. Għax hemm ħafna ġenituri li għadu dal-kummenti. Imma qatt ma kellhom ċans jaraw it-tifel tagħhom jirreact għalli qed jgħidulhom. Għax ma tkun ġaqsek ovvja. U dak huwa messaġġ li ħinkolli inti ma' l-uliedna. Li meta jikbru mbagħad jgħidu jien mhix kapaċi. Għax hom imissieru mhux kapaċi, għax il-ġenituri mhux kapaċi. Dik hija waħda xalmuk fuq hekk innifsek. Li hawnhekk forsi għandna bżonn nieqfu ngħidu ommi missieri iħobbuna ħafna imma f'dil ħaġa ma kunux jafu aħjar. U sforz l-ansjeta tagħhom li ma nistax nasal għax huma ma jistgħux jaslu. Meta ħadd riskju jiena tant beżżagħhom. U tant għalhom kienu jipproteġuni mir-rejection, mir-riskju li nitlef, mill-falliment. Li riduni jżommuni bħalhom. Meta jiena kelli nibbotta biex xorta nasal. Dik hija waħda. U kważi dak aġir li jsir mhux bil-fors isir minn punt kattiv, anzi kważi ta' protezzjoni ta' maħabba overprotectiveness biex ok, cool. Ħafna drabi tkun ġejja mill-ħsieb ta' jiena provajt ma rnexxilix ma ibni mhux ħajrnexxielu għax huwa ibni. Jew inkella sfortunatament dubju fuqhom infushom bħala ġenituri kif jista' jkun it-tifel tiegħi, it-tifla tiegħi ħajrnexxiel tagħmel suċċess. Jiena ma nafx nrabbi b'dak il-mod. Jien m'iniex ġenitur tajjeb, ma nistax daqs ħadd ieħor, ma tfal tiegħek ma ħajaslu sem. Hija ħafna ansjetà fuq il-ġenitur innifsu. Li mbagħad tgħaddi għall-itfal u tipprogrammahom bil-mod li s-suċċess mhux xi ħaġa lihom. Allura mbagħad meta persuna hekk toffri l-opportunità xi estern mill-familja, hemm min jaħdem ħafna fuq il-nifsu u jipprova xorta u jkollu mentors u coaches madwaru u jaslu. Imma min jiddiżappunta l-coach tiegħu il-mentor tiegħu. Għalfejn għax qed jibżel ħajnexxielu. Li hija paradoss, tifhem? Mela jiena trabbejt ġod il-familja u sibt lilek timmenterjani. Tajjeb, u meta wasalna no, blanzja tal-ħakmitni ma ġejtx għall-meeting miegħek. U inta jtistra met jasħaq kemm investejt fih kemm qatt nistudja kif ħankellmu fimt. Da mhux tajjeb men. Jekk inti għamiltek bħala coach tiegħi bħala mentor tiegħi, jiena id-dar meta inti bagħat li rabbja talija qed ngħid mela vera. Anka John li beda jemmen fija illum qata' qalbu mela kemm kellha ġun ommi missieri. Jekk minn naħa l-oħra ċempri tgħidli meta għalfejn ta' talbi, għalfejn m'għandekx għalfejn tibżejn nippruvaw fimt. Hemmhekk qed tibda bil-mod tgħinni u tallimni li forsi għandhom żball huma. U l-ħsieb tiegħi l-internal experience li qed jgħid li ħin kollu m'intix kapaċi, ġon qed jurini li mhux vera. U jaf għandu żball dak
l-internal voice. Kif tiksirax l-internal voice, l-darba kont qed nisma' l-Sam Harris, ma nafx isegwix il-Sam Harris jew u beda jitkellem fuq l-internal voice, u għal spiex ta' the internal voice is like meta tikkonsidra, nipprova ngħidha bl-Ingliż ħalli kif when you consider the internal voice, especially if it's a berating internal voice, it's like having this psychopath that's like you can never get rid of. So you go inside the house and he's still behind you talking to you all the time. And maybe jena tikolli konverzazzjoni miegħek u fl-waqt li qed nitħaddet miegħek hawn vuċi ħartet kemm int ignorant taqannek bro ta' don't ġew l-affarijiet mhux aħjar tal-ħalq biex ta' vera perikoluż. Sal-ewwel pass huwa Eżatt. sansa ruħek minn dak l-internal voice. Li tifhem li dak mhuwiex John, dak l-internal voice li jikkritikak ġo John. In-nejka ta' dak l-internal voice huwa li ġeneralment jitkellem bl-istess vuċi tiegħek. U b'ħafna saħħa. U very loud. L-Indjani għandhom this saying, fejn inta għandek żewġ wolves, wolf l-abjad u wolf l-iswed, għax l-iswed dejjem il-ħażin miskin l-abjad. Jaħseb ġej mill-lejl u n-nari ma nsomma birdax. U l-lupu l-iswed qed imaqdrek. Il-lupu l-abjad qiegħed ifaħrek u jinkoraġġik jisa you can do it. Issa li wieħed ħa jkun iktar b'saħħtu huwa dak li titma'. Ma jekk inti qed titma' dejjem jiena ma ġejtx għallaqa miegħek u qed ngħid qed tara diżappuntajt il-John qed naqal ngħid kemm inhiex tajjeb, qed nitma' dak il-vuċi. Għal vuċi li ieħor il-lupu li ieħor qed imut bil-ġuħ. Qed inaqqas is-saħħa tiegħu. Ara jekk jien ġejt ngħid ismani, nista' għamul niltaqa' ma' John. John jifhimni jekk ngħidlu isma' nġeddu ġimgħa oħra biex nagħmlu għadi għax qed nibża'. Imma qed nibda bil-mod nitma' l-lupu li jinkoraġġini. U l-lupu li ieħor jibda jnaqqas minn saħħa tiegħu. Ma hija xi ħaġa titlob ħafna self-awareness, nisma' dwarna li jpuxxjawna u jemnu fina, femt? U disciplina u rridu naffaċċjaw iċ-ċans li nfallu. Ekku. Li iktar ma niltaqa' ma' nies iktar ninduna li dil-biża' in-nies jippreferu ma ikollhomx ċans li jfallu milli jimxu qudiem bħajjithom. Kumdità n-nies iħobbuha. Ma l-ewwel net fuq forsi biċċa għoddal minn qed isegwina li jinkont insib utli ħafna biex dan l-internal voice in-negattiv inxejnu jinkont niktiblu litri. U kon niktiblu litri fucking inkazzati, ġifieri tippu alla inti fucking ma tifhemx ignorant, ġifieri u l-affarijiet li kien jgħid li speċa mux kont najdom l-lura, kont najdlu inti mandek ebda autorita biex titkellemek, u speċa kont nieħu autorita fuqu. Kien proċess li nasbħa xuri ġifiri, pero bizmin ma għazbaqa jitkellem da speċa muta. U il-ħagġa nora kienet. Inti semmejt. L-ħar ħagġa li għattinti x'kienet ix-xistri verret nibni fuqa. Tal-lupu. Le mora tal-lupu. Ma importax. Ma, konsen. Eżerċizzju ieħor li jista' jgħin huwa li issib dak il-vuċi mant minn tallem. Għax meta intissib dak il-vuċi minn fejn hu ġej, mela it-teacher kienet tgħidili, missieri nannuwi kien jgħiduli dak id-diskors. Il-vuċi ma jibqax jinsema bħala l-vuċi tiegħek stess. Ma jibda jieħu x-xejra tal-vuċi dak il-persuna. U mekk id-distanza iktar. Dik il-kritiżiżmu minn inti. Għax vera. Nisa saġeri għamilti, inti għamilta bil-kitba. Eżatt. Il-kitba s-saxħati. Toħloq dik id-distanza. U di li jistra, meta jkun f'moħħok ikollu l-istess leħen tiegħek, vera ġalek jemmen li dak huwa inti jistra. Jingalnak ħafna. Eħna f'xit ngħid, għax l-ewwel bdiet titkellem fuq il-biża li għandna mill-falliment. U li nistanajt jiena u li meta sirt komdu bil-falliment, meta speċta aċċettajt li meta inti timxi l-qoddim ħajkun hemm failure rate bil-fors. Meta aċċettajt dik il-ħaġa, il-karriera tiegħi fil-medja, eċetera, fjorixxiet, ġifieri b'mod rapidu ħafna u partikolarment ukoll ir-relazzjoni tiegħi mal-kritika. Emmek inti minn xejt, mill-fixed mindset għal growth mindset. Mela, ħanġu ma l-sistema edukattiva. Jekk jiena mallem li jiena tajjeb daqs l-axħar eżami, meta konna studenti aħna, is-sena diħa tiġi determinata u xinkun klass A jew klass B, xaġaw dated ma tix eżisti, ma dak iż-żmien hekk konna.
skont l-annual, jien għandi sena, is-sena d-dieħla nitħallat ma' nies intelligenti u morru tajjeb fl-iskola tant. Mhux hekk? Għajin tajjeb daqs l-aħħar eżami. Dak huwa l-fixed mindset. Dak iżommok limitata għax jekk inti tagħmel podcast u ħareġ podcast ħażin. Id-darba ta' wara hemm ċans li tirreżisti li tagħmlu, tipprova tħassru, tipprova tara x'għad ivvinta. L-istess fis-sess. Jekk inti mort ma' mara u ġibta malajr u ma għamlekx, id-darba ta' wara ħatejt ħanġa naqannik mhux ħanamilha. Jaħdem ħażin ukoll jekk tagħmel suċċess il-fixed mindset. Jekk jiena l-aħħar podcast, kulħadd qal l-aħħar podcast li qatt tagħmilt. Id-darba li jmiss, it can only get worse. L-idea tal-fixed mindset. Il-growth mindset huwa li tiddeskrivi inti. Mara jekk il-podcast li għadda ma kienx l-aħjar wieħed, niltaqgħu, nitkellmu x'nistgħu nimpruvjaw. Jekk jien fl-eżami m'hux l-aħjar, x'dara ma studjax biżejjed, kelli ġieħ taras, kont għaddej minn xi ħaġa familjari, u dejjem qed nitgħallem u qed nikber. Mela jien minix terapista tajjeb skont l-aħħar session li kelli. Jiena terapisti li qed nimpruvja. U jekk l-aħħar session ma kienx l-aħjar waħda, nitgħallem minnha biex id-darba da tkun aħjar. Jekk kienet l-aħjar, irid nitgħallem kif ħanagħmel biex immantniha. U l-growth mindset tagħmel differenza kollha kif tħajja ħajja li s-sess, li l-edukazzjoni, li x-xogħol kollox. X'inhu ma l-indicators ta' il-growth mindset? Kif tinduna, kif tintebaħ mela qed ngħidu li inti tkun komdu bil-falliment huwa indicator ċar li inti isma' qiegħed f'mindset li moħħok biex tikber. Hemm x'indicators oħrajn li jiena nkun il-vuċi wkoll, il-vuċi wkoll. Jekk jiena l-vuċi qalli kif waqgħet għandek ma' ġwan illum kif minnek ma tiċċempilek ma tmur ħadd iktar. Tifhem? Hemmhekk il-vuċi tiżommni fuq fixed mindset. L-aħħar podcast kien ħażin, ma isma' minni tibqax tmur dawn l-affarijiet għax taqannik. Jekk jiena l-vuċi ngħidlu hija ta' qabel kien tajjeb. Da vera kont tajjin u misni preparajt iktar, id-darba d-dieħla ħanajt ma għandi bżonn norqod u nipprepara aħjar. Id-diskussjoni li jkolli ix-xorta tad-diskussjoni li jkollok fil-kuntest ta' falliment. Yes. Il-falliment huwa lezzjoni. Ekku 100%. Il-biża li nfallu żommna fejn aħna. Jitqaw kunċett li internalizzajt ħafna u l-idea tal-order and chaos. Jitkellem ħafna fuq Peterson, l-ispeċa Peterson jgħid, u fil-verità mhux Peterson jgħid Peterson speċa qed jikkwota li inti tkollok saqajk in order u se oħra f'kaos biex inti titjib, għaxek toħraġ f'kaos ma l-għajġri l-kaos ħat t-telefon t-konsmak. Bajek ħat tibqa biss f'dak li tifem u f'dak li taraf u f-negozjoni t-naviga immedjatament, ħat tibqa assolutament l-istess persona u l-probabilta li ħat atrofizza u taqab depressjoni, eccetera, eccetera. Hemm iktar indicators li wieħed ikun qiegħed full-growth mindset u qed naqblu naħseb li il-growth mindset hija aħjar minn fixed mindset. Oġġettivament. Nemmen li hija l-aħjar mod kif tgħix il-falliment u kif tgħix il-growth tiegħek personali. Siġġa u pjanta li dejjem tkun ġewwa xi nħixha fil-gallerija jew inħarqet jew tiklet birrieħ. Siġġa li qiegħda barra tilqa' l-elementi qiegħda tsaħħaħ it-sok tagħha. U l-istess ħaġa di, fehmt growth mindset dejjem qed jgħinek tikber bħala persuna. U tapprezz iktar jekk innifsek. Hemm perswas li hemm u forsi nistgħu nartikolawh. Hemm limitu fejn tgħid isma' men di mhux it-triq tiegħi. Jiġifieri li inti tfalli. Biex qed naqblu li hemm li relazzjoni tiegħek għandha tkun isma' il-falliment mhuwiex your ultimate identity. Però mbagħad hemm ukoll hemm punt fejn naħseb jeżisti punt fejn inti tittarrassenja ruħek li din mhijiex il-modija tiegħek. Kif wieħed jagħmel dik id-distinzjoni għax hija vera hija responsabilità li ma jexnieħu. Għax jekk nirrispondi l-mistoqsija. Jekk jien naf Edison jagħmel il-botots. Tajjeb, li ma nafx kemm darba prova. Kieku da prova ħajr f'darba u jien ngħidlu 900 u jaf minn. Kieku għedin bla dawl. Femt? Ġifieri onestament ma nafx. Mbagħad hemm min jagħmel ħajtu jibqa' jossessjona fuq xi ħaġa, meta seta' jinvesti enerġija f'xi ħaġa oħra u brilla imma ossessjona. Però fil-każ ħanħu dik ir-responsabbiltà jiena. Dik id-deċiżjoni you outsource it to the people around you.
Ġifieri jekk inti persona waħda tgħidlek sorry, persona waħda tgħidlek ignorant, it-tieni waħda tgħidlek ignorant, it-tielet waħda tgħidlek ignorant, ma' 10 tikkonsidra sew. Però hemm ħafna stejjer li jmorru kontra li qed tgħid. Ma huma rari ħafna. Eżatt, issa jekk inti tkun ir-rarità. Biex huwa diġà rari ħafna. Sekonda, huwa diġà rari ħafna l-fatt li inti teżisti. Li il-fatt li inti qiegħed fid-dinja huwa diġà fatt uniku u fenomenu fih innifsu. Issa, jekk inti f'dik ir-rarità li hija l-ħajja tiegħek ma taċċettax li hemm il-potenzjal li inti wkoll ir-rarità fil-kuntest tal-bqija tal-bnedmin biex taf tirrassenja ruħek mill-fatt li inti tkun l-owner tal-Kentucky Fried Chicken. Hemmhekk hija l-mistoqsija. Is-soċjetà mixja u s-sistema edukattiva speċjalment illi jekk hemm telli qabel 10, dak li ġie l-ewwel u dak li ġie l-aħħar jew l-istess medalja. Allora inti ma qed inħoss tuħu digressjoni. Le, allora inti l-indicators li lek f'ħajtek iżommuk f'direzzjoni, ġifieri għandek min qed jgħidlek isma' dak tajjeb u dak ħażin, dak aħjar minnek, sawa, il-fatt li xi ħadd aħjar minnek, speċjalment f'attivitajiet li tista' tikkalkulhom sew bħal tikkwantifika ċara. Min huwa aħjar minnek, m'hemmx dubju. Ġifieri, jekk inti tibqa' tisma' mbagħad biss il-lupu l-abjad li tgħidlek kemm inti bravu u tinjora l-lupu l-iswed. Sawa, dak huwa perikoluż daqskemm inti tisma' biss mill-lupu iswed. Issa wasal narċisizmu, eżempju. U qegħdin din soċjetà li qiegħda iktar u iktar trawwem nies narċisisti għax ħadd m'għadu jgħidlek inti ġejt l-aħħar. Jien naħseb Fl-istess ħin jekk inti mrobbi minn dil-familja immaġinarja li vvintajt jiena. U n-nanna tajdlek l-istess. U mbagħad ma bqajt taħdem fix-xogħol tal-familja tiegħek. U kulħadd baqa' jgħidlek l-istess. Jiġifieri mhux kulħadd privileġġjat li f'ħajtu jiltaqa' ma' xi ħadd li jippuxjah li jemmen fih. Jiġifieri n-nies ta' madwarek mhux dejjem huma l-aħjar nies biex jgħidulek inti f'sejjer. Naqbel miegħek perfettament ma jfissirx li bħalma l-ewwel ġossod dan ħares li television nara goli u x'kien jismu dak il-film u ngħid jiena tinsir futboler bħal noqgħod nikol pizza nixrob il-birra u mbagħad immur l-iskawt u noqgħod ngħidu għax ma silniex għax jgħid għalija. Jien naħseb kieku kellha nerġa' naħsibha r-risposta forsi tkun kemm inles nissagrifika wkoll. Għal dak li rrid, x'in il-motivazzjoni tiegħi biex nasal hemm għax hekk jiena nixtieq inkanta kulħadd jgħid li għandi leħna ħażin imma nibqa' ninsisti u forsi kemm inqalli isma' għandek bżonn tnaqqasek iżjedek biex tieħosib il-vuċi tiegħek u jien dawk mhux qed nagħmilhom għax m'għandix il-motivazzjoni nagħmilhom, hemmhekk forsi qed ninduna li fil-verità is it a wish or is it a dream jew is it something I want. U dat test nagħmlu ħafna jiena jiġu ħafna nies fuq jgħidu li għandi idea bruħu taf x'nagħmlu dokumentarju fuq bla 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 bla. Nellhom illa kemm idea tajba bro, ħanajlek. Iktib li synopsis u għamil li finance plan. U anka ħanajlek xi trid timla fil-finance plan. Anzi, ħantik il-finance plan tal-aħħar dokumentarju li għamilt. U la tiġi lura bro, nejnek niffinanzjaw. Mhux qed nisaġa. Bro, 100% failure rate kważi. Dik is-sistema inwedek frankat li bejn 3 u 5 sigħat fil-ġimgħa. Għala? Qed nagħmel eżatt li qed tajt inti, għandi di lesta li kull min għandu dil-idea jxieqsam miegħi, nibatlu dil-karta, 3-pager, fejn qed nitolbu eżatt li qed tajt inti. Il-finanzi tagħha, l-idea kif, il-business plan tagħha, il-proposal tagħha, proposal ngħidula. L-ammont li jiġu lura, sissa, f'da s-sentejn nagħmilha, 0. 0, eżatt, 0. Ma taf xi fisser li frankajt bejn 3 u 5 sigħat fil-ġimgħa for the last 2 years jiena. Għax qabel kont niltaqa' magħhom u noqgħod nisma' dal-idea brillanti, ma meta tgħidilhom ibna 3 karti m'għandhomx ċans jagħmlu. Ma għandi ħabib li Matthew Randon li jgħidlek an idea means fuck all. Naf li mhix daqshekk profonda ma hija ħafna profonda fl-istess ħin. Biex unless you execute miexej, fil-fatt per eżempju fejn Marko najlna nitkellmu ħafna fuq il-podcast bħalma taf minn xi wieħed li ma nagħmilx l-affarijiet. Imma mbagħad meta il-bones biex ta'
qabat u ħarridni fidejh u ħan għamluha u ra kif nagħmluha biex ta' mbagħad saret realtà li u kienet tibqa' speċi xi ħaġa li konna noqogħdu nitkellmu bejn rounds tal-jiu-jitsu li by the way li ma mmurx it minn xhur issa. Fil-verità inti iktar titkellem fuq u dal-isport ma tippratikax. U għazzatek, bro. Pero ħanajlek, u hija d-darba li mis li ħanerġa' nilfez dak it-tapit. Pero għandi stima ġenwina għal dal-ostra jiu-jitsu, man. Jiddispjaċini, ġveri, jiddispjaċini li m'għandix iktar ħin għalih. Għandi referenza ġenwina għall-sport u li t-tifla ħin kollu najdela, speċa meta taqbad il-jiu-jitsu, Għax tantu huwa żwieġ ta' arti u xjenza u disċiplina u violenza u daw l-affarijiet kollha sbieħ li għamlulna bnedmin li ma jistax ma jkollokx referenza għalih. Però m'hemmx nagħmel bħalissa jiddispjaċini għalija. Ma xalmejn iktar. X'nu għafra? Jekk għandek PA, tista' tiktibhom. Ma fra taf eżatt x'nu l-kalendarju tiegħi u taf li spiex ta' apparti li hemm ma tlux fi ħwejjeġ familjali, imma Franceska hija l-persuna favorita tal-mara tiegħi, biex naħseb fil-ġerarkija tal-min tħobb l-iktar il-mara tiegħi. Franceska qiegħda fil-quċċa ta' qabli. So probabbli tfal Franceska mbagħad jien la tret post bro jgħid. Għażen xi pet jew hekk. Erba' ir-raba'. Għax it-tfal naħseb tfal joint first, it-tfal joint first. Ma tnejn. Ma joint first, bro, ma taħħa, ma rintix vera m'intix għettejn il-sens ta' self-worth. Ma dik għadija tajbet, għabbat il-PA, id-daħħal ilek, tibbukjalek, u tittamel il-fors. Ġeneralment tek taħdem, palma taf dara, reċentament mort Franza, għaxet nizviluppaw. Mux kullħat jaf. Dawk l-20,000 fruħ li jsegwu l-Facebook tiegħi, allura u speċna il-fatt li morna ta' Franza tefa' fuq spallejja ħafna aktar responsabilta u let's face it, speċna qatt mhu se nsir Conor McGregor sewwa, imma forsi kittieb pjuttost deċenti għandi l-opportunità insib. U dik hija work-life balance ukoll ta' li bħalissa hemm dil-ħaġa tinvesti iktar fiha. Ma li dik tistatriljana iktar, mbagħad inta fiktar fuq jiu-jitsu. Forsi. Mhix bil-fors li tittamel tliet sija jiu-jitsu bil-fors fil-ġimgħa. Eżatt. Però jiddispjaċini ħana legal fejn l-ewwel 3 xhur jew l-ewwel 4 xhur kont nistembaħ fil-5 ta' filgħodu għandna 4 darbit fil-ġimgħa biex nagħmel dal-ostra jiu-jitsu. U kont ovvjament jekk titfa' dak ix-xorta ta' impenn ħatibda tmur ħafna ħjar. Ma u l-iktar li tkidni għax isu investiment moħħli. Dik l-iktar ħaġa li t-tweġġani, li speċa investejt fih, għamilt medda ta' żmien vera nitfalħin fih. U dik l-waħda l-iktar fart li tkidni jek li l-inkun. Li għandek tamel, u għadit fagol u tamlu, ġviri Franceska messa tibbukjalek u minna jitnej li ġej, għalġej mitnej jibdew dal-affarijiet, tibda tmur. Ħana provawa. Jina ħanċan per Franceska xarriħu nara fiex wasal. ħajħoda fuq nifsu li jisir il-mentor tal-arti marziali. Ġiri għamilt arti marziali. Ma ta' kant l-Ingilterra. Skont għamil l-Ingilterra. Kelli ġaġa bluna, men. Kelli ġagaga bluna. Umbat bita ġejt Malta provajt karat. U fil-verità kienet bidu, jina għatma mid-sport fighting, u kan dejt dal-martial arts. U kien il-bidu, lek, mux ver, konna me volleyball. Konti prezenta l-iskola jien fil-volleyball, nsejt totalment. Imma mezmin twil minna sports. Umbat hemmhekk bdejt nerġa' nibda bil-mod l-attività fizika. Għallum nilab tenis 5 darbit fil-ġimgħa. Ġieli 7. Imma martial arts ma kienx ġri laqt tindaqsek, fimt? Però evidentament għas tiftakar dati fit-texxandu ġagaga blu, ma kulħadd il-ġaġitsu kol ġagaga blu. Ma la jisek bajda u sewda, imma speċa il-ġagaga ma tajlek kważi xejta fuq l-arti li kont tagħmel. Kif t-sanduna ma tantx investejt fiha. Ma tantx investejt, kemm dom tagħmilha? L-Ingilterra naħseb għamilt xi 5 xhur. Mbagħad meta ġejt Malta għamilt xi sena u nofs u niftakar kont vera ħassni ħażin, tlajt għall-eżami. U jiena għandi problema blajjat. ħafna, ġivan kemm ta' l-Ingilterra kont għandhom ġo ħabs jien. U kien jgħalmuna self-defense. U kien jgħalmuna li lajta nofs
whatever. Il-bejħ. Il-defense. Sa. U da kien iġeja ġowiċi u jien nitħaq. Għandi problema kbira. Ridni bil-fors namelek u najjat, fimt? U jina namelek u najjatx. Iġi kif għajja ġowiċi u ktama ġowiċi u nara l-vini għabżu ta' nitħaq. U mort namel l-eżami ta' t-tini u l-ewel ċontorin, karat, Malta. U għallu li biex nispari u xejdula ma' dil-persuna u xin ġitta ġowiċi. Ija forma ta' rabi, jina ħafna għajjat. U f'għajt nitħaq. U veru offendit il-da sensej. Ovvijament. Li wara kellimni wahdi, għalli ħantik iċ-ċontorin li jmiss. Pero ma naħsibx da l-sport għalik. Missek tibda sport siħor. Dak il-lupu l-iswed. Is-sensej, għanas kienu Il-lupu l-iswed. Vera, għazlom il-ġata namel tennis u vera qalbi tennis, fimt? U nilab tournaments tal-klab. Pero, le, martial arts, la jgħat jina għandi problema. Għalfej tagħmel l-attività fizika issa. Speċa żgur mhux se ssir Pete Sampras li jmiss, għalfej tagħmel tennis. I'm going to take the responsibility of saying jekk għandek xi tagħma li terbaħ il-US Open. Min ix ħansir. Jina xogħli, jina nitrenja mal-coach ġabtej fil-ġimgħa u tliet dabduha ma sieħbi. U l-antija għan nirbaħ il-coach. L-antija nirbaħlu nibda il-coach. Li terbaħ il-coach. Il-coach kemm ilu jilab? Bizbis jilab ma nafx kemm jisieħu l-jum. U kemm għandu żmien il-coach? Għandu na. Dik il-vantaġġ għat jajjieħ bil-smi. Xi darba jitfaċċa bil-krozza. Lobu kull wieħed irbaħna. La nirbaħlu żewġ lobit nibda il-coach. Issa, moħħu kemm la titlef il-business, bro. Mhux mal-logħba jekk forsi qed taħseb li qed tkun ħanin miegħu biex tikkoraġġih. Għalhekk ngħidlu hekk biex qatt ma jċadili. Cool. U għalfej tagħmlu t-tennis imma? Inqom kmini, jiena fil-ħodu vera nħobbu, jiena fl-4 nofs il-5 nqum. Nagħmel xi xogħol jew nimmedita skont noħroġ bil-klip, jiena u noħorġu żewġ klip. Kif timmedita? Għandek xi teknika? Jiena il-meditazzjoni tiegħi hija taw meditation. Jiena ma nemminx, jiena personali, ma nemminx li meditation nibblokja affarijiet li tiġu madwari u neleva ruħi hekk. Jiena meditation tiegħi huwa li ġismi waqfu, daqqa mendu, daqqa beda, daqqa bil-wieqfa, u niġi aware tal-affarijiet madwari u ġofija. Namel ħin tiegħi miġi hemm l-istess again. M'għandix li nagħmel bil-fors 5 minuti, kwarta nofsija. Tifhem, ġieli għamilt ħin twil, ġi għamilt ħin qasir. I'm very relaxed fuq għal-ħaġa. Però li nagħmelha kuljum għalija importanti. Ġieli nagħmelha fis-sodda stess. Pratikament huwa an elevated focus. Li huwa awareness. Għax focus huwa meta għalija focus huwa meta qed inġelli nifsi naħseb xi ħaġa. Għalija awareness hija ħafna huwa kelma ħafna ħjar għal li naħseb li. Meta ma nagħmel tennis, nagħmel sija tennis fis-6 u s-7. Mbagħad għandi satej għalija, għand il-ġenituri tiegħi nieħu breakfast magħhom kuljum. Nixra. Mbagħad nibda ndur il-clinics, inċempel in-nies, jibdew il-meetings. Ix-xogħol tiegħek x'inti għandek numru sostanzjali ta' terapisti jaħdmu miegħek. Jena l-axħar tim li għaruli għedin 72 bil-volontiera b'kollox. Il-professjonisti naħseb għedin bej 25 u 30. ċiesu, ok. Intom l-ikbar klinika? Qabli. Ma nafx. U nixtieq nkun vera spirituali u modernu ngħidlek. Ma jinteressa. It's not about the science. Evidently not, unless you're from Ecuador. Ħattilek minħal, nittama li dik bis ħatlek minħal Mela. L-Ekwador minħal ekotifu. Ħażin ħafna ta' Naħseb ħaqqa mis-sex therapist. Tibda il-kondom, meta tibda il-toqba dejjem tibda il-kondom. Meta tbiddel it-toqba tbiddel il-kondom. Eżattament ta' fiħaris lejja meta tgħidha dik. Għax inti tissemmi l-Ekwador f'ħalek. Tossal kes ħabbron. Baxxu li jsi. Mela, u imma għalfej din ir-rutina, kif tgħinek? Fis-sens, u għalfej tennis mhux futbol? Jiena nħoss li rutina fil-ħodu tgħinni nissetja moħħi. U nara li għandi bilanċ bejn ħin magħha ħin waħdi, ħin mal-kelb u sports. Għax inti għandek il-xismu? Il-Jacks.
U għalija dik u ħima ġenituri tiegħi. Inħoss li ir-rutina tiegħi nissetja l-burdata l-ġurnata wkoll. U di jgħidu ħafna nista' suċċess fil-verità li kollok rutina fil-ħodu biex tagħti setjak għal-pejja. Barra minn hekk jien nispiċċa xogħol fit-8. Ok. Allura wara ma ġenix immur anywhere jekk Sija tennis. u whisky jew id-dar. Le ma Mur nagħmel tennis wara, fimt? Mela, badni fuq is-suċċess. U anka l-biċċa xogħol ta' nasu naqbdu l-aħħar tema u mbagħad nagħdu ġismu li hija rispett lej ħaddieħor. Li torbot anka pereżempju ma l-idea tal-konsens, torbot ma ħafna affarijiet li tkellimna dwar, biex tal-għodu meta semmejtni li għatlek m'għandniex idea ta' rispett, m'għandniex idea ta' ħaddieħor għatli inti, ta' ħaddieħor l-idea li aħna parteċipi f'soċjetà bażikament. X'inhi l-evidenza għal din ix-xilja tant? Ma l-evidenza tiegħi personali. Sewa. Meta mmur supermarket. U nara tnejn minn nies ipoġġu turist li xulxin u jagħmlu konverzazzjoni ta' kwarta. U jistennew li n-nies jgħaddu minn ajl differenti. Jew inkella meta xi ħadd tefa' fin-nofs biex jaqaf xi żewġ passi u ftira. Bla ebda ħsieb li hemmhekk jgħidu jgħaddu n-nies. Saddi ambulanza, ma mhux bil-forsa ambulanza. Ġifieri l-idea li hawn nies oħrajn. Il-kantuniera ta' jnejja bro qed nara l-wejda sejri. Għaxet jaqbel miegħi. Eżatt. Uf, dak żibel. Li tmur piknik u tkun taf x'kienu ta' qablek. U egoizmu u ignoranza. Għax meta inti ħallejt daw l-affarijiet f'ħajtek apparti r-rabel li qed tiġma' minn nisa madwarek lejk. Fimt? Il-post huwa tiegħek ukoll. Għaha jaffettwa lilek għadha pitada. Imma niżi ma jifhmux. L-attitudni ta' u hija mhux xorta. Meta nagħmluha aħna niġġustifikawha. Imma mbagħad meta ssir lilna ma turobniex. Tajjeb ma ġifieri u hija mhux xorta billi mur nofsija tard. Imma jekk qed nistenna delivery u ħadd nofsinhar leaf u d-delivery man ġie nofsija tard, in-nofsija saret differenti. Mhux hekk. U dik turi l-arroganza li n-nofsija tiegħi tiswa aktar minn nofsija tad-delivery man. Allura, jiena naħseb li forsi jew kif trabbejt jiena mill-familja tiegħi jew l-iskejjel li mort jiena, ma dejjem tallimna li taħseb in-nista madwarek. Dak li qed nagħmel jiena kif ħajaffettwa n-nista madwarek. Tmur fis-sess, tajjeb, għandha xaqsam ma' sess, jekk jiena dil-persuna għidibtila u tajta impressjoni li xtieq ċertu affarijiet minna biex ikollix naqsam magħha jew miegħu. Imma mbagħad ħadd il-kelma lura u ghost jgħid ma bqajx nibgħat. X'effett ħamel fuq dik il-persuna? U dik il-persuna ħabba fija mhux ħataf dal-persuna li jmiss. U jaf tagħmel hekk lilu jew lilha. And it can come back to haunt me. Ekku. Il-nies jibdew ma jibdew xi xulxin li bħal kelma. Milux kad nitkellem il-kliniku kelli klient barrani għalli u meta għalli li vera ħassejtni nistħi li jena uman. Għalli Malta. Kont ħajt Malti meta jgħallex. Greċja. Jazzat malaj. Allora d-dawarta fuman. U għalli ġri Malta kelma ma tfisser xej. Bro, tibdilix. U tani żewġ eżempi fej kellu dil ma' xi ħadd bil-kelma u r-risposta kienet imma m'għandekx provi ma toġġ. Hemmhekk xi attitudni hija, u jiena meta mbagħad darba oħra tlek inkun hemm fis-sitta. Jekk jiena qatt ma nkun hemm fis-sitta. Titi xafna fis-saf parties fil-miliet. Li kulħadd jaf li għedna nkun hemm fis-seba' ma fil-verità ħadd ma jkun hemm fis-seba'. Li jiena ġieli mort ikliet li kunu fis-seba' nisġew fid-disa men. Għax kulħadd huwija mhux tista' jiġi tard. Mbagħad min vera qed jimxi kif suppost, ikun hemm fis-seba', darba mhux ħejġi fis-seba'. Min irid joqgħod jistenna satejn. Fimt? Allura ma nistgħux nifhmu li ejdu nkunu aware u din hija l-ispiritwalità li ngħix jiena li r-relazzjoni tiegħi miegħi nnifsi iktar ħaġa importanti.
ma' nista madwari u ma' l-ambjent li ngħix fih u ma' kemm jista' jkun kongruenti u aligned u b'rispett. Issa meta jien qed nuħseb in-nista madwar l-ambjent li ngħix fih, qed nħossni aħjar jiena stess. Għax m'għandix dik l-ansjetà jiena u ġej x'ħan ikdeb u x'ħan ivvinta, kemm il-darba ħanajdlek light puncher, kemm il-darba ħanajdlek għax parkjali xi ħadd quddiem il-garax, kemm il-darba ħanaddi minn din l-ansjetà biex jekk nikdiblek. Fimt? Dik hija, dik li U il-problema li kultant tant issir mode of human transaction normali il-gidba. Ġifieri reċentament ġrat li fuq biċċa negozju ma' xi ħadd u tellifni ġifieri b'mod ikraħ. Li tikdeb u hekk li qas tibqa' tqanqilhom ansjetà, ġifieri dan minnu men battu jikdibli, qed ngħidu li battu jikdibli, qed jgħid f'wiċċi li le ma tlekx hekk. Jiena kelli ġifieri ħanċempel ix-xut biex baqa' jikdibli sa da raġel qed ngħidu mhux qed ngħidu tifel għandna. Speċta ħallejta tgħaddi wara li tqatlu x'naħseb fuq, u bdejna speċa iġġelidna, bdejna nitkellmu u 3 sentenzi wara qed jikdeb fuq xi ħaġa oħra. U naf fiċ-ċert li qed jikdeb. Ma jekk dal-persuna, jekk jien ġejlek isma' tifhem ħana minn negozju. Mal-ewwel ħanajlek Fimx qed ngħidlek. Però tant naħseb li hija prevalenti din il-problema li l-opportunità tiegħek ma' minn tagħmel negozju dejjem jonqsu iktar. Però naħseb hemm soċjetajiet fej dan il-kuntratt soċjali huwa aqwa milli għandna f'pajjiżna, naħseb jien. Per eżempju il-Greċja, le. Le, bil-Greċja vera ġifieri il-Greċja. Le, tajdu hija xi ħaġa mediterranja ħafna. Ġifieri anke l-puntwalità pereżempju. Ta' nkun fuq xogħol saħħa tal-argument il-Ġermaniż jiġi l-Awstrija. L-istereotipa hija minna. Mediterranja fil-fatt. Għax komdi nżommu għaw kollu. Komdi ngħid jiena niġi tartax Malti għax Mediterranju, naħseb jiena. Le, m'għandix tkun skuża assolutament. Le, ma komda għax inti tistaħba wara l-fatt bħal meta skoprejt fil-bidu meta skoprejt li għandi l-ADHD. Blank check, bro. Skirt il-bira ADHD impulsiv, tifhimni, speċta la darba jen nistanajt, jiena għandi raġuni qed ittini ħafna inċentiva biex dik il-problema ma nelebiex. Però hemm soċjetajiet fejn il-kuntratt soċjali naħseb huwa oġġettivament, kwalitattivament, kwantitivament aqwa minn tagħna. U l-output ta' dawk is-soċjetajiet, skużani, u l-output ta' dawk is-soċjetajiet ukunu aħjar mill-output ta' soċjetà tagħna. Iva, però jiena għandi idea naqra stramba fuq din fis-sens illi meta nkun fuq xogħol pereżempju proġetti Ewropej, ikun hemm ħafna nies minn pajjiżi differenti li nispiċċa jiena minħabba l-karattru tiegħi huwa li fuq ix-xogħol niggravita ħafna mal-Ġermaniż, mal-Awstrijak, mal-Finlandiż, eċetera, però mbagħad fil-għaxija jew fil-break, jew qed nieklu dejjem mat-Taljan, mal-Grek, mal-Ispanjol. Għaliex l-Awstrijak minħabba il-karattru tiegħu kollox bil-età tiegħu mhuwiex daqshekk ma tieħux daqshekk gost miegħu mbagħad f'sitwazzjoni biex kun naqa' meħjud. Ma nafx taqblux miegħi. Le, fiċ-ċertu naħseb li aħna li għandna l-vantaġġ forsi li għandna aħna bħala Maltin peress li konna kolonizzat minn assolutament kulħadd. Vera nsibna social chameleons. Anka għatilkom mort Franza dal-aħħar. Fuq ix mort Franza. Għaxina nikteb. Ma għatilkom nikteb. Jena għalli, għan istiednek għal-podcast basta tejni bil-semmi li l-ġuġitsu u Franza. Le, ġuġitsu, assolutament ma rridx nsemmi, ġuġitsu. U ġifiri l-iktar ħaġa li jen mistħid wara bħalissa fil-fat qabel il-program. Mark għalilna l-aħmar u l-roza ma jixraqx. U għalilna għasma għandi flok isfaċetilsu. U flok tal-ġuġitsu u tant nħosni frodi jek dil-bez dak il-flok tipo bil-ġuġitsu fuq. Le, ċaħġa li niprofa nostor. Imma biex sempliciment qed nissottolinja dal-punt ta' social chameleon kapaċità biex il-Maltin aħna vera mmorru tajjeb ma' kulħadd. Aħna u l-Irlandiżi
ma kulħadd ningwalawha. L-Irlandiżi naħseb bħalna wkoll naħseb kienu kolonizzat ħafna mill-Ingliżi, ma nafx hekk hemm xi sfumatura ħabba l-Kattoliċiżmu, imma konna mmorru tajjeb mal-Iżvediżi, mal-Ġermaniżi, mal-Franċiżi skont Franza, ma nafx. U vera għandna din il-kapaċità. Il-problema li m'għandniex din l-awareness li aħna beyond our identities, beyond our individual self, insiba ħafna għandha x'taqsam mal-fatt li aħna poplu naxxenti, li aħna poplu ta' tafti snin u għal daqstant fil-ġrajja tagħna aħna pjuttost tfal. Għax it-tfal they're selfish assholes. They start out being completely selfish assholes biex ta' sakemm jifmu li huma fil-verità qed jinnegozjaw soċjetà li inti trid minna daqskemm probably inti trid minna aktar milli ġismu, speċjalment jekk kont tfal. Għalhekk Jordan Peterson f'dak il-ktieb ta' 12 Rules of Life. Rule number 4 għandikum. Jgħid trid trabbi tfal tiegħek li they are liked by society. Ma naħseb jien hija ħaġa importanti ħafna ġenituri għandhom jaqraw. Li inti trabbi tfal tiegħek li mhux ħin isħabek tgħidilhom inġibu tfal jiqilbu għajnejhom. Jo jgħidulek le biex ma jiksrux imma l-ġon ħiġib it-tfal. Eżatt. Mbagħad ikemm min jgħidek ma jiflaħx jew ma jistax jiġi għax ħaġib it-tfal. Imma titrabbi tfal b'mod li n-nies jgħidu pjaċir bihom. U mhux to be liked jew pleasers għax jitalmu jgħixu f'soċjetà. U x'taħseb li jista' wassal biex ikollna soċjetà fej hemm iktar minn dan is-sens ċiviku? Minn fej kif kollok għad għandek speċa għad inti policy maker fuq it-trawim tas-sens ċiviku Malti. Kieku jiena neħħi l-eżamijiet individwali u l-assignments inħalli ftit assignments individwali imma nafas ħafna iktar fuq group work. Tajjeb nibda mill-primarja u sekondarja fej nagħti ħafna iktar xogħol ġol iskejjel fejn it-tfal jridu jaħdmu flimkien bil-fors. Anke jekk dik il-marka ħad taffettwa l-ċertifikati tagħhom. Xi mhux intuhom group work ġas biex tajnihom u biex. Eżatt, huwa parti mill-assessment imma dawn jitalmu li ma jien tajjeb dil-ħaġa naħdmu flimkien biex. U iktar edukazzjoni anke jekk eżempju jekk qed nitgħallem insuq. Tajjeb, nifhem għalfejn ma nistax nipparkja fuq W line, mhux din l-idea isa reliġjuża għax hemm il-kastik. Jien ma għandix minn one way, mhux għax niblaġitazzjoni, ma għandix minn one way għax jekk jiġi minn ħaruħ nifqgħu. U xaħat minna jweġġa. Tajjeb, jiġifieri dawn l-affarijiet li llum il-ġurnata naħseb jiena il-ġenerazzjonijiet iżgħar jgħalmuna ħafna fejn tħoll l-ambjent. Grazzi għas social media li juruna meta jintfajt il-kon tal-ġerat jew il-plastik, tajjeb, kif qed jaffettwa lili għadha pitada. U kif qed jaffettwa d-dinja li ngħix fiha jien. Dak it-tip ta' campaigns li naħseb jiena mal-ġenerazzjonijiet iż-żgħar għalmuna immensu. Jien niftakar żmien fejn konna nitkellmu fuq vandaliżmu. Ħadd ma jista' jara letterbox jew mhux letterbox phone box għax tikissirha biex jiġu fiha. Illum il-ġurnata iż-żgħażagħ tagħna jgħalmuna fuqha. Fuq kif titratta l-ambjent ta' madwarek. Jiġifieri l-ewwel ħaġa li tagħmel inti torganizza l-iskejjel b'tali mod li t-tfal ħajkollhom jikkooperaw aktar u li l-inċentiv għal dak il-kooperazzjoni huwa l-marka akademika tiegħek. Jiena billi naqbad xi ħadd li għandu ADHD u autism u tfajtu fl-istess kamra u tfajt adult miegħu. X'integrazzjoni, x'diversità dik. Meta inti tfajtna flimkien wieħed minn għandu ADHD u qed nitalmu nużaw l-enerġija tiegħu għax jinqala fl-istess ħin nitalmu li huwa impulsiv u jitgħallem jgħix magħna nitalmu ngħixu miegħu. Billi jien qed nagħmel ix-xogħol tiegħi u ħdejjem xi ħadd li għandu ADHD u għandu teacher l-lessieħ deħ tagħmel ix-xogħol miegħu. X'qed nitalmu fuq xulxin. Naħin naħseb titgħallem ħafna titgħallem ħafna tinnegozja l-bqija tas-soċjetà u f'dak il-mod u biex inti biex tagħmel anke biex tagħmel tkun businessman ta' suċċess, naħseb waħda mill-iktar affarijiet importanti huwa li tkun taf
il-valur tan-nies x'inhu, kif tmur man-nies, kif tinnegozja d-difetti tan-nies, kif toħloq ċertu irbit imma fl-istessin boundaries, u speċa meta inti l-għaniet tiegħek ikunu kollha individwalisti kif huma diri li bħalissa għalmenu fi żmien l-iskola hekk kienu li speċa jiena niddependi fuq biss biex il-mezz, l-Ingliż, eċetera, nġibu żewġ. Ma tippreparakx fil-verità. Anka d-dinja ta' xogħol komuni, speċ ta' inti fl-aħħar mill-aħħar inti ħadd tmur f'soċjetà. Issa tista' ma tkunx intraprenditur, tista' ġest mor taħdem il-posta, xorta trid tinnegozja il-postiera l-oħrajn, l-administration, ma' min ħataħdem. Tifhem posto fis-soċjetà. Ġifieri jekk inti postier, tajjeb, li tifhem ix-xogħol tiegħek kemm importanti. Li kemm hemm nies hemm barra tistennew l-ittra tiegħek. Fimt? U jekk inti qed tara l-postier, qed tifhem kemm importanti għalik. Mhux ġi l-idea li s-suċċess huwa biss il-businessman. Tajjeb, u qed ngħixu f'soċjetà fejn jekk xi ħadd jidna li hu businessman, nilaqgħuh u ndawru kollox għalih. Imma xi ħadd li jaqli inqas minna qisu jiswa inqas. Qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn il-produttività tagħti valur lil persuna naħseb jiena sfortunatament. Din naħseb li u di xaġa li nallema l-tifel tiegħi li you need social currency, I think is an important thing to be aware of. Però importanti li tifhem ukoll li l-flus mhumiex the only currency. Ġifieri inti jista' jkollok valur dialogiku, artistiku, tista' tkun bniedem li kapaċi tempatizza jew bniedem li kapaċi tinkuraġġixxi lin-nies biex isiru aqwa, tkun mentor. Mhux bil-fors l-unika għan, speċa l-unika ġerarkija li inti tiddaħħalha f'moħħok li you want to scale hija dik finanzjarja. Però naħseb li tajjeb li issib inti kif inti kompatibbli mas soċjetà u x'tista' tikkontribwixxi mhux biss għas-soċjetà imma for the sense of self-worth għax l-identità tiegħek hija ħafna marbuta anke mal-perċezzjoni tan-nies ta' madwarek. Jiġifieri bħal meta saqsejt isma' jekk jiena mbagħad ngħidlek ħa nagħmel negozju ma' dak il-bniedem li gidibli, jiena ħanajlek isma' da gidibli. Ġifieri l-identità hija ħafna aktar wiesa minn hekk. Mela, ħanaddu issa għal quick fire round li minn meta ġi Peppi konna battezzajnieh fil-qosor, ovvjament fil-qosor minn stupdu. Xirt nagħmel. Ma issa tirrispondi aktar fil-qasir. Sewa. Min niskola li taraw fil-klinika, x'inha l-aktar ħaġa li l-poplu Malti ngħidlek għandhom bżonn iħarsu leha biex titjibilhom il-kwalità tal-ħajja. Għandha ċerta ħafna ma li ngħidu issa li l-lifestyle li qed tażel li tgħix mhux bil-forsi hija healthy għalik. Ġifieri naħdem ma' businessmen u nies jaqalgħu kemm xi tajba li jinkwitaw fuq il-flus bl-istess ammont li jaħdem xi ma sarx ilaħħaq mal-paga. U meta il-flus tagħmilhom il-dik tiegħek u dejjem tidħol id-dar fid-disa ta' billej u dejjem għajjien. What is your ROI? X'inhi return of investment ta' dak li qed tagħmel? Vera tinġib ċertu ammont ta' flus id-dar u hemm ċertu komdità, ma x'qed tinħallas għalih dak l-ammont ta' flus. Jiġifieri. Li kemm tagħmel sens li inti tagħmel 6 xhur taħdem overtime 3 darbit fil-ġimgħa biex ġimgħa minnhom tmur ġo lukanda barra minn Malta ittella selfies li morġu 5-star hotel. Tajjeb, is-saħħa mentali tiegħek qed tgħinha billi tagħmel 6 xhur tidbal u titbażwar. Tajjeb u tiġġieled mal-mara u mar-raġel u mat-tfal għax indanna blajja biex imbagħad tista' ġimgħa tiftaħar li mort 5-star hotel. U kif taraf li dik id-deal mhux favorevoli għalik? Again, l-ROI, x'qed tiswini dik il-ġimgħa holiday. Jiġifieri jekk naraw saħħa fiżika, għax hija ħfef biex tispjega ħabda l-mod. Jien nista' ma nagħmel xejn 6 xhur sħaħ u mbagħad nagħmel ġimgħa ngħix il-ġim. Qed ngħid li għandi saħħa fiżika tajba hekk, l-istess ħaġa s-saħħa mentali, irid ninvesti fiha kuljum. Mhux immur darba kull 6 xhur. Sostenibilità. F'xiex fuqek innifsek tixtieq taħdem aktar fuq.
Ir-relazzjoni tiegħi ma' l-ikel bħalissa u li bħalissa qed nibni xi ħaġa ġdida f'ħajti u li għandi bżonn investi iktar ħin fiha. X'inhi ir-relazzjoni qed nassumi li hemm segretezza ta' negozju fuq it-tieni waħda. Eżatt. Imma fuq l-ewwel waħda x'inhi l-problema li għandek fir-relazzjoni? Ir-relazzjoni tiegħi ma' l-ikel jiena niekol b'mod emozjonali. Allura meta nkun għaddej minn żmien ħażin ħajder mill-ewwel fija għax inkun qiegħed ninfex fl-ikel. U bħalissa qed naħdem fuqha biex nipprova insib modi iktar b'saħħithom, iktar healthy, kif nista' niddilja mal ċertu stress u ansjetà billi ma ninfex fl-ikel. U t-tennis huwa wieħed minnhom, eżempju. X'inhi l-iktar ħaġa li tħobb tagħmel Matthew Bartolo? Suppost ngħid sess naħseb. Immaġna li. Nqatta' ħin ma' nies li nħobb u li jtuni valur. Bil-ħwejjeġ jew mingħajr? Skont ma' min ħankun. Hemm nies inkun bil-ħwejjeġ magħhom, hemm nies inkun minn ħwejjeġ magħhom. U xi tfittex fil-kumpanija li żżomm? Trasparenza naf li naqli ġej, ma verità, fimt? U innemmen ħafna xaħat qal li inti issir leverage għal 5 minn nies li tqatta' ħin magħhom. Nemmen biha ħafna. Allura nipprova kemm jista' jkun ndawwar nifsi u jiena llaki ħafna. Dil-ħaġa vera xortija tajba li mdawwar bnies li huma motivati, għandna difetti kollha kemm aħna, imma ma jiddejqux jiġbdu l-attenzjoni. Jiena dik inti hija valur kbir ħafna. Li xi ħadd jgħid li isma' meta hawnhekk qed tiżbalja hawnhekk sejr ħażin. Jiena jbeżżani il-yes people. Jien ma rridx inkun imdawwar bnies jgħidu li iva biex jilaquni, fimt? Nippreferi xi ħadd li kapaċi jħares fejn li ma naqbilx magħha jew dieta mill-ħażin. Ġifieri trasparenza u nies li ħobbuk sa tali punt li lesti jikkritikawk u anke forsi jkollhom konflitt miegħek. Nice. Min kien jew kienu l-eroj ta' żożitek? Lupin. Ma kienx l-eroj? Naħseb kien wieħed mill-eroj. Ma bieġin nara ma kienx l-eroj ta' żożitek. Il-Margot iftakara? Il-Margot iftakara ħafna. Kien hemm għalliema differenti. Fimt? Jiena kont imur il-mużew sa ma laqt 15 sena. Ma niftakar superjuri u aspiranti li kienu vera kont nammira. Aspiranti x'inhu? Nies li qed jaspiraw biex isiru tal-mużew. Jien kont aspirant ukoll. U kont nammirhom ħafna l-mod kif jħendirjaw lilna, kemm joħorġuna, kemm kienu kreattivi, li joħolqu dis-sens ta' komunità, minn dejjem kien ċari nammira. U anke l-liema li kont kienu jimmotivawni, fimt? Ġifieri inti l-eroj tiegħek kienu viċin ħafna tiegħek, ġifieri nies fil-komunità stess, mhux pereżempju Rocky. Le, qatt ma. Imma jien naħseb qatt ma rajt daqshekk film ġoġbuni, imma qatt ma investejt daqshekk films u affarijiet li kienu jinfluenzawni daqshekk, fimt? Vera tinħoss li nista' nagħmel digressjoni tajba l-Franza u hekk Madonna ma mhux Għax jiena għamil missieri kienu strikt ħafna bil-ħin ovvjament. Kienu rrid nitla' norqod eżempju fid-9 jew fid-9. Allura dejjem kont nitlef l-aħħar kwarta ta' kull film. Allura qed ngħidlek, ġata nirringrazzjahom. Fuq l-Italja unu kien jibdew fit-8:30. U le kien jibdew xi 8 dak iż-żmien. U niftakarni tielet taraġġ u nispiċċa l-film jien. F'moħħok? Mhux ovvja, dew wasalna żemm, issa x'ħajġi, fimt? Mhux ħammur norqod b'nofs storja, għal kont nivvintaħħa jiena. Mbagħad kont imur l-iskola u kulħadd jgħid ġara fil-film u hekk, fimt? U kont inqabbel l-istorja tiegħi ma l-istorja li ġrat. U ġie kont ngħid is-sekond spiċċa aħjar mill-idea tiegħi. U ġie kont ngħid tiegħi aħjar. Ma allura qatt ma investejt daqshekk ħin fit-television. L-eroj fit-tizzi. U aħna konna strikt ukoll fuq kemm tuża kemm tqatta' ħin quddiem it-television. Kien jipuxa ħafna kodba fuqna, femt, xogħol tad-dar. Manka forsi per eżempju atleti jew anka kittieba jew karattri sports atli xejn. Imma forsi kont uħgostarhom l-sports, jew laqqas. Dejjem niżviċin kienu, vera. U b'konsegwenza peress li s-superjuri u l-aspiranti kienu l-eroj tiegħek. Inti reliġjuż?
Illum ġata ngħid li klixe wkoll Spirituali. spirituali minn reliġjuż. Spiritualità tiegħi inħobb ngħid differenti. Le, illum ġata minn reliġjuż. Però kien deċiżjoni kbira ħafna biex tlaqt minn tal-mużew. Għaxina. Kemm dom tal-mużew? Qed ngħidlek sa ma kelli 15 li kont wasalt biex nagħmel xi courses biex nibda nkun jien tal-mużew. Nagħlem jien. Inti għamilt ħafna affarijiet interessanti, int kont hairdresser, jew dik bella idea. Le, kont. Dik storja vera. Kon organizza legal parties żarek 50 ruħ. Kont. Kien, dik preskritta naħseb u issa at this point. Xiex. Illegal party. Illegal party. Għaddew, Għaddew. kelli 16 sena, l-għandi 37, dak mux 10 snin għandu. Għanżol. Kont naħdem ġobarijiet, kont naħdem hairdresser. U kont għadem l-Ingilterra ma kienet parti mill... Le, kienet dik biex immantni il-kors. Mux kienet parti mill-kors, dejjem assumejt li kienet parti mill-kors biex ta' il-kors konna naraw il-klienti fil-klinik stess. U bad biex nkun nistan ħallas il-kors, kon naħdem 4 fil-ġimgħa ġo ħabs ta' żgħażagħ bej 14 u 18 li tqajt ma' kollox għan. Meta tiltaqa' ma' ġuvni ta' 14 sena li weħel omur ħabs. Dakka joħroġ minn hemm biss f'tabut. Madonna. Li soċjetà deċidi li tantu perikolus, x'ikun għamel tifel bħal dak? Skur se tisma'hom. Le. Għax huma affarijiet li Makabri. ħafna nies diffiċli jemnu li l-ispeċi tagħna tasal ta' minnhom. Ma, daħar mistoqsija li hija l-esperjenza tiegħek fuq il-podcast. Kif kienet? Aħjar, kont looking forward ħafna, segwi ħafna l-podcast, kelli idea ta' xnu ġej. Fimt? U tidher anka l-atmosfera tal-grupp, mhux jiena u inti biss, tinħass anka f'podcast oħrajn. Kienet aħjar billi-immaġinajt. Vera. Blima mod. Li jiena l-biża tiegħi kienet ħabar fl-4 nofs. Aha. Wara 8 nofs id-9. Tibda tmajna. ħafna drabi nibda n-nervi ruħi, rrid nara s-sodda biss, fimt? U kieku kien għamlu sati oħra nagħmilhom. Nisra. Li huwa Tal-ġen. U intkom jisikom il-kazinoz, allura taħseb li nkollu d-dawla, u fimt? Il-kazino għak jgħamlu, fimt? Talek id-dawl ta' barra biex inti bqatilab ma tkun xaf li għaddi ġurnata. U għonek tħossok li sessi għadna nofsinar fix xinu. Fix xin tħal, ta' da ma jżiċ xemx. Il-kazino ma jnas il-ħasil ta' flus. U mux il-kazina skolla jgħamlu ħasil ta' flus li kien jgħalbis allegazzjoni. Tixtieq iżid ċaġu qabel ma nagħlqu? Beh, grazzi, grazzi. Sodisfatt? ħafna. Kont laqwa wieħed jiena li. All right, that's it. Fuck it. Good night. Ciao.